Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Nilqakom għattini taħdida tiegħi u għattini parti ta' taħdida tiegħi ma' Adrian Delija, l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista, llum miegħu se nitħattu dwar il-Vitals li huwa każ ferm kumpless li s-Sur Delija qiegħed jiġġieled ġewwa l-qorti, ħanitkellmu dwar għatta karattri insomma li jorbitaw din l-istorja fosthom Chris Cardona, Konrad Mizzi, Edward Cicluna, x'inhu l-rwol tal-grupp parlamentari ta' dik il-ħabta il-politiċi tal-lum x'qed jagħmlu dwar dan kollu aktar minn hekk ħanitkellmu wkoll b'mod aktar wiesa fuq is-sitwazzjoni politika f'pajjiżna b'mod partikolari l-isfiduċja li l-elettorat qed juri fil-partiti ewlenin. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lil dawk l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli bħalma dejjem nisħa inħeġġiġkom tappoġġjaw lil dawk l-uħud li appoġġjaw dan il-podcast u dawn l-azzjendi huma Maple, Jobs in Malta, grazzi lil Derek Meads, Credit Info, Browns, grazzi lil Wellbees, grazzi lil Kutriko u issa by the way guys wasal ix-xitwa jew waslet ix-xitwa insomma u l-Kutriko jagħmlu kull xorta ta' fireplaces, stoves li qabdu bl-injan bil-pellets bil-gas għal daqstant insomma tistgħu tmorru ix-showroom tagħhom ġewwa l-imrieħel u tażlu insomma minn għażla wiesa ħafna. Fejkonna grazzi lil Cabs, Garmin, infakarkom jekk intom atleti niżlu l-app tal-VI Move, għadda ma tal-imx nadek ux V-Move, I-Move, insomma, fimtuni, link fil-ħolqa. Grazzi wkoll lil-Festival tal-Ktieb, nixtieq nirringrazzja wkoll l-Spunt, Spunt.mt li għenuni bil-riċerka għal min ma jafx Spunt jistaw joffru kol kif offru li riċerka, pero aktar minnek jistaw jagħmlu data analysis, data visualization, proofreading, policy analysis, kif ukoll economic analysis, insomma kelmhom Spunt.mt. Ma nistax ma nirringrazzjax ovvjament is-sinsla ta' dan il-proġett u dawn huma l-patruni tagħna. Grazzi għal daqstant jekk tixtiequ tingħaqdu ma' din il-familja li tiżgura lil dan il-proġett indipendenti ikompli isseħħ patreon.com/John Malija. Ara tlaqna jiena Adrianu part 2. Mela. Let's go. Qabel tender, taf x'inhu tender? Tender huwa sejħa għall-offerti. Patata tiegħi. Sawa? Mela il-gvern irid jakkwista oġġetti jew servizzi u allura jagħmel sejħa għall-offerti biex in-nies jitfgħu l-offerti tagħhom il-kumpaniji. Jekk huma oġġetti jagħtu l-prezzijiet tagħhom u l-gvern jagħmel id-diskrezzjoni, jekk huma servizzi f'dan il-każ huwa concession, xirid il-gvern u ta' xiex ħajħallas. 3 sptarijiet. Gozo, St. Luke's, Karen Grek. Sawa? Il-gvern joħroġ il-territorju, mużajr, kolħat jaffejna u nablu. Jamlu l-offerti biex għawdex jimbena sptar ġdid tal-fuq minn 400 sodda, St. Luke's refurbishment totali u kreazzjoni attiva functioning that they deliver 450 beds active to government. Beds, meta ngħidu beds, mhux mitraħ u naqra maqat, imma sodda għal pazjenti, so specialized li kollhom kost. Karen Grek, refurbishment totali, xi 100 u xi ħaġa, 120, 123, nipprova niftakar eżatt. Mela, gvern l-art u l-binijiet u real estate. U ħajibnieh il-gvern huwa fil-kompitu tal-gvern li jibni. Le. Okay. Il-gvern ħajati l-art. St. Luke's il-binja which has to be refurbished. Okay. Karen Grek il-binja which has to be refurbished. Okay. Għawda xiru li ssir il-binja. Number 1. Mela, qabel ma saret disseħa l-offerti, kien diġà sar Memorandum of Understanding. Ftehim illi ġie firmat mill-gvern ma dawn it-talin, il-Vitals, li kienu allura jafu bija qabel. Mela da. Il-gvern kien iffirma, l-MOU il-gvern iffirma ma. Mela.
Insejt, Iva. all right, okay, that's... All right? Mela da tiġa il-prinċipji tal-fair play, level playing field, trasparenza, out of the window. X'kien jgħid fih l-MOU? Illi il-gvern irid da il-proġett li għandu jsir u da, da kienu kellhom l-informazzjoni kollha, mela, għalli fmuna n-nies. Ħanamlu eżami. Tmur ħatoħroġ il-karta. Int biss! Tkun taf, tliet xhur qabel. Ma jkollokx dik il-vantaġġ. Mhux hekk. Dik il-karta qabel. Bil-questions and answers ċafija. Mela dak huwa collusion. Mela dak hemm ftehim diġà ħażin illi xi ħadd qed jingħata preferenza assoluta. Mela dak pretender. Pretender collusion. Mela, fil-fatt kon saqsik jekk hijiex kollużjoni, mela hija kollużjoni. Il-kollużjoni fil-parametri legali Maltin. Public procurement, jiena ħdimt dak is-settur għal numru ta' snin, kieku jiena kelli nagħmel kawża fuq hekk fil-public procurement illi da kien hemm l-iżvelar tal-informazzjoni l-lotja tad-dokumenti relatati mat-tender, eċetera. Barra. Okay. Barra. Hemm element kriminali f'collusion? Mela, inti tittara jekk meta mbagħad nispjegalek pass pass, meta mbagħad dak illi jsir hemm xfih il-fraudolenza u jew il-miżappropriazzjoni jew il-falsifikazzjoni jew iva. Jista' jkun hemm l-estremi. Mhux bil-fors, imma iva jista' jkun hemm l-estremi. Very close to kważi, impossibbli li ma jkunx hemm. Però il-legalità xorta l-legalità. Meta qabel it-tender. Meta ħareġ it-tender, il-gvern qal xriet. Qal ukoll il-gvern illi ried illi dawn in-nies illi jipprovdu, jibnu, jagħmlu u jrendu l-servizz għal 30 years plus another 30 plus another 30. Mela mhux intu qed tħaddem ċisptari hekk. Kontx ħadd iżattat u tagħmlu da, ġek? Għażin. Hekk għallhom xriet. U kelli kollhom xi naqra investiment x'jagħmlu mhux hekk biex ilestuh da. Miljuni mhux ftit. Bej wieħed u ieħor 74 million upfront, show me the money, qabel ma antik it-tender. 74 million. X'kellhom jagħmlu huma? Id-dokument ta' tender wera li hemm dik it-talba. Isir investiment qabel biex juri illi daw kellhom l-abbiltà finanzjarja biex iwettqu mhux hekk. Issa dawk l-74 miljun li qed nitħattu dwarhom. Ħarġuhom il-vitals? Le. X'kellhom jagħmlu bihom però? Jinvestuhom. Fiex biex jagħmlu da ir-refurbishment, il-bini tal-isptar dak li qed qabel. Bini tal-isptar refurbishment. Mela, mhux tal-li ma ħarġuhomx. Ma ħarġuhomx, fiżikali ma ħarġuhomx. Ma fatwalment, ix-xogħol ma sarx. Ma sarx. Inti lek ma tmur insertajt mort. Ma sarx. Pjuttost reċentement. Għawdex, għazġebla mem, u ħafna nis jaħsbu. Jgħidu lek ma minn dik il-binja ġdida. Dak mhuwiex l-isptar li kellhom jibnu. Dik l-iskola medika Barts. Mijiex l-isptar 400 u l-fuq minnom sodot biex jindew Maltina u ċinu anka turizmu mediku. It's not. Mela daw, kumpanija li kienet ila reġistrata, kemm taħseb li għandhom ikollhom esperjenza biex natuhom is-settur tas-saħħa biex ikoll. Xar kienet ila reġistrata. Kemm taħseb li kellhom shareholding il-kapital tal-kumpanija? 1,000 euro. 1,000 euros. Kemm taħseb li kellhom esperjenza fit-tmexxija ta' sptarijiet f'pajjiżi differenti, clinics, nitrid? Nista' nivvota 0. Xej, 0. Lil min għażilna, lil daw li diġà kellna l-memorandum of understanding magħhom. Għażilnihom, mela dak ħażin li għażilnihom, imma lilhom għażilna. Kellhom kollox lest, red carpet treatment, tippretendi li da flok 7 snin, ħemlu kollox f'7 xhur. Jekk mhux f'7 ijiem bħal tal-bibja. U daw m'għamlu xejn minn dak li kellhom iwettqu. La ħarġu
l-investiment minn qabel. Laħarġu l-garanziji, anzi l-gvern iżattat biex iġel il-Bank of Valletta taħorġilhom il-garanzija. Garanziji, spiega garanziji. Garanzija, inti meta tagħti tagħti garanzija li ma twettaqx l-obbligi tiegħek, ikun hemm mbagħad il-garanzija li tagħmel tajjeb għal dak in-nuqqas. U fil-procurement f'Malta, ma qed nasum dak ma jaqax fuq il-gvern biex dak l-obbligu. Normalment, Minħat tenders jagħmlu żewġ tipi, legalistika ma ngħidilek mhux problema. One bid bond qabel ħallek inti tajt li ħatamel xi ħaġa u laqas biss tibda bitwettiq tiegħu titlef il-bid bond. U tu performance guarantee ħalli mbagħad jekk inti ma tagħmilx il-performance tiegħek joħdulek mill-garanzija. L-understanding ukoll ikun illi ma jkunux ħalsuk. La m'għamil xejn, joħdulek il-garanzija mhux minflok il-flus li tawk. Ma jtukx il-flus għax ma għamil xejn u joħdulek il-garanzija wkoll. Tal-li ħlejt il-ħin. Xek, u l-opportunità u dak li kellek tagħmel, u dawn m'għamlu xejn. Ta' fil-bidu bej wieħed u ieħor. L-istajiet kemm damu fidejhom dan nies? Għadhom fidejhom. Issa taħt l-steward. Vitals kumpanija li kienet owned minn kumpanija oħra li jisimha Bluestone Investments li kienet owned minn oħrajn terzi. Uħud minnhom injoti, parti minnhom. Bħal tal-television barranija u l-terzo njoto insomma da, ma nafux minnu. Nagħtu tenders bil-flus tal-gvern in-nies li ma nafux minn huma. Issa, dan mbagħad wara li ma għamlu xejn, il-gvern qallhom isma' intom kapaċi għal xejn. X'hekk? U allura bniedem jassumi li għajlu saħna żeljen. Għażlu intom xi ħadd. L-inviteds għal-wek. U daħlu steward. Daw. Deskritti minn Chris Fern bħala now the real deal. Mela l-oħrajn ma kienux il-real deal. U daw l-oħrajn. Issa daw xtraw il-kumpanija, ġon. Il-Bluestone. Il-Bluestone. Kemm damu. Il-Bluestone nissidin ta' Vitals. Ta' Vitals fil-da, un-bat huma beħu il-Vitals l-Steward. Eżatt, u Steward xtraw l-istess kumpanija, inġifiri baqat l-istess kumpanija. L-istess struttura. Imbidlu s-sidien. Eżatt, is-sidien, daw is-sidien tal-Bluestone li ma kellhom ebda, speċjal daw l-affar kolonial, ma kellhomx esperjenza jada. Dawk, kemm damu bil-jiet fuq l-isptarijiet tagħna? Mela, 14 Ottubru kienu mit-tender mbagħad għamlu 15 it-tenders, 17, 18, sentejn. Sentej. F'dawk is-sentej, it-tender kien jitlob xi deliverables. Iva. Lim kienu deliverables li kienu jagħmlu dawk is-sentej? Il-ħruġ tal-flus, garanzija u l-bidu tax-xogħlijiet. Il-ħruġ tal-flus, mela meta jgħidu l-ħruġ tal-flus. Il-74 million. Għal-bniedem komuni li ma jaħdimx. Kellhom jagħmlu investiment, joħorġu investiment 74 miljun. Ma dak il-74 million, fej kellhom jitfaħ. F'dawk is-sentej, is-74 million kellhom jitfawhom fil-bini, ġifieri aħna kellna mmorru hemmhekk li huwa ta' maskin li aħna wara sentej kellna mmorru hemmhekk. Ta' il-proġett kollu sewa sentejn, il-proġett bej wieħed u ieħor kellu jieħu 7 snin. ta' 7 snin. Ħele, u jien qed l-istaqsi pereżempju jiena ħanipprova Ma jekk inti nisemplifika. għandek tibni sptar. Eżatt. Jew l-inqas ma tibdix il-ġabla tax-xewka jew il-pedament jew xi ħaġa. Eżatt, eżatt. Ma sarx dak. Għax jiena pereżempju meta ġieli jiena f'kont part minn xi proġett ta' żvilupp speċjal meta kont imbieħ il-proprjetà biex inti taf li jisma' it-tieni parti tad-deposit ħajoħroġ meta nsaqfu il-garaxx. Jien dik li qed insaqsi kien hemm daw il-milestones li wara sentej daw suppost. Kien hemm il-milestones imma tant ma sar xejn. Ġifieri kien hemm milestones u ma ntlaħqux ġifieri oġġettivament. Għazim bdew. Mhux ma ntlaħqux, għazim bdew. Fix-xida li kelli jien il-qorti, tellajt anke min-naħa ta' Planning Authority, eċetera, 95% għazbis ħarġu l-permessi. Għasa para kemm beda xogħlijiet. U forse kien dan biex ta' il-retort tagħhom biex għalus ma' aħna xtaqna nibdew ma' dil-ostra Planning Authority ma' diċta. Mela għajja nassumu li kieku dak kien il-retort. Mela gvernar fej beda jħallasom. La ma kienx qed jirċievi ix-xogħol, is-servizz, is-sodot. Għax fil-waqt li dawn ma ħarġux is-74 million, il-gvern il-proprjetà kommettija magħhom. Fil-waqt li dawn mamlu ebda xogħlijiet,
l-amin ta' 74 miljun u laqqas oħrajn, il-gvern fl-ewwel sena ħallas 30 miljun. Blim raġunament Fit-tieni sena ħallas 40 miljun. Fit-tielet sena ħallas 50 miljun. Fir-raba daw veri ta' 60 miljun. Meta daw fallew totalment, meta daw daħlu l-steward, meta l-steward qalu l-kontratt li tħallna fih huwa fraudulenti u korrott klim tagħhom mhux tiegħi, taf x'għamel il-gvern? Għallhom mal-ħantikom 70 miljun minn flok. U tiftakar li kien imbagħad mar Joseph Muscat Kastilja magħhom biex iddilja ma' Robert Tabela biex jgħidlu flok 70 disejn. Issa, Ma x'inhu raġunament? Fis-sens għalfejn aħna. Memx, ma nistax nara x'inhu l-raġunament. Qed jisirquna John, xej! Mela inti qabad kontrattura tkun taħdem fil-bini, qabad il-kontrattur biex jagħmillek id-dar, tajtu d-dar tiegħek. Sewwa. Ma waqqaħiex di, ejja ngħidu waqqajt inti ħalli jibda jaġġel u kellu jibda jtella solar, tħallsu mbagħad tieħu żewġ postijiet inti u l-ieħor jieħodhom hu. Ma għamel xejn. Flok tgħidlu mur. Tgħidlu kemm kelli intik? 200,000 ħantik 250 ħa. Kemm kelli intik 300 ħantik 400, kemm kelli intik 700 ħantik 800. U jibqa' ma jagħmellek xejn. Issa. Imma direk saqsi kedin, xi raġunament irid ikun, anka jekk il-raġunament huwa imħanżer. Meta inti xi ħadd bħalek jikwirihom, meta jiġu mistoqsija mill-press, meta speċa jagħmlu sqarrija li daw ħajatu 30, 40, 50 miljun. Għalfejn. Inti ġieli smajthom le mhux hekk ta' kien hemm insaqsihom ħaġa ma. Iva, qatt smajt tweġiba waħda kredibbli fuq dak li qed ngħid jien. Għat merini xaħat, għadġi xaħat jiċċelenġani, għat fil-parlament għal xaħat tuqamu għall-ismet tajt il-gmerijiet, għadġew il-qorti wieġbu. Daw ġew il-qorti ta' ġi il-ministru kollha tellajtom jien, il-ministru Konrad Mizzi qasret jiġi, un-bakki ħajarresta l-mħallef, ċemplulu u ġi jiġri. Satajn 3 sigħat wara kien irreżenja minn ministru. Chris Fern, id-deputat prim-ministru ġi. L-ex-Prim Ministru Joseph Muscat ġi. Edward Cicluna l-professur illi da mbagħad wara li għamel da diżastru mar jistaħba u ħarab mill-pajjiż le. Għamlu gvernatur tad-Dar Ċentrali, mhux tad-Dar Ċentrali, tal-Bank Ċentrali, tad-Dar Ċentrali ma kienx jieħu l-bagaletti, huwa żieda. Siċċur qabel ma daħal żieda. Mela kien Ministru tal-Finanzi. Għalissa nirtira għandi 70 insomma u daw, le ma nirtira xejn ħammur gvernatur tal-Bank Ċentrali. Imma qabel ma mmur nżid il-paga s-salarju ħalli meta nidħol jien naħu iktar. Ramtu Muluri illi kien dak illi kien wieħed il-promoter, dak kellu Ramtu Muluri mill-bidu le kien hemm. Mela, u dak kellu klawżola illi success fee. Jekk jirnexxielek tieħu 5 miljun ġifieri jew tibki tinfaqa tibki u tinstabat mal-ħajt. Jew ma nafxu. Success fee ta' 5 miljuni. U falliet il-kumpanija, u daħlu l-oħrajn. U taf x'għamel? Ħa termination fee ta' 5 miljuni minn flok. Xorta 5 miljuni mhux hekk. Imma il-kuntratt ta' tender kien diġà involved in it-termination fee. Oriġinament meta it-tender ftehim mal-kumpanija illi jekk ikollhom suċċess da fl-operat tagħhom jieħu 5 miljuni. Daw sena wara sena għamlu it-telf tant illi kellhom bibgħu l-ħaddieħor. U xorta il-flus, u rajt l-accounting. U ekku, publikati. Issa. Ġejja l-isbaħ issa. Mela baqa jħallas il-gvern. U kien hemm dan somma, Adrian Delija, u ħadhom il-qorti. Biex jgħid. Sur imħallef jekk hawn ġustizzja f'pajjiżna. Wafqu! Dasser, wafqu! Tħallix il dik il-pensjonanta li ma tistax tasal sal-aħħar tax-xahar. Tibqa' tinsteraq. Tħallix il-min għandu l-istat ta' mediċina li ma jistax jasal sa' dik il-mediċina xija kollha u jkollu jasal li ma' mediċina. Ma jibqax jinstara. Il-min hemm żdiedu qegħdin xi 89,000 dawk fil-preċipizzju tal-faqar. Tibqax tisraq lil dawk. Iwa fuq is-saħħa ħatibqa' tisraq. U għamil il-kawża biex jieqaf biex jitwaqqaf u jiġi kkanċellat dan il-kontratt. L-Avukat Ġenerali li qiegħed hemm biex jiddefendi lilek, lill-gvern, lill-poplu, lill-istat, flok daħal miegħi biex il-dawn nifqawhom u ma jibqgħux isirquna, x'għamel? Mar jiddefendihom.
Again, raġunament. Isma, ġej sabiħa. U bdejt bil-kawza jien. 18, fl-18. Fawissu tan-19, wara li ftaħt il-kawza, onorevoli, ma nafx pax onorevoli, ma nafx pax onorevoli, Konrad Mizzi, jagħmel ftehim u jorbot li jint, u daw li qed jarawna u jisamawna, jekk il-kuntratt jitwaqqaf, jiġi kkanċellat mill-qorti għax tort tagħhom, il-gvern tiegħu 100 miljun. Jekk għandhom tort, jieħdu mhux jekk għandhom raġun, jekk għandhom tort. Mela kien jaf eżaġġi il-kawża għax public. Wara li inti mort tiftaħ il-kawża. Wara li ftaħta. Ma inti mort tiftaħ il-kawża biex dan il-kuntratt jaqa'. Ejwa, bdiet il-kawża. Ħabba natura tal-kuntratt. Il-kawża bdiet. Kawża bdiet. Mizzi mur u fisem Malta. Fisem Malta. Għax mhux hu kien ħajħarġu mill-100 miljun. Iffirma li jekk il-kuntratt jaqa'. Anka tort tagħhom, jekk tort tagħhom, mhux tal-gvern. Ġifieri aħna qegħdin f'sitwazzjoni fej inti taf terbaħ il-kawża u Malta xorta ħajkollha tħallas 100 miljun. Dak l-agreement li għamel Konrad Mizzi hekk hu, però l-impostazzjoni u l-argumentazzjoni illi jien qed nitlob il-ġustizzja ssir illi hemm prinċipju legali mhux se ngħidulek bil-Latin ħajfhimla kulħadd min jitwieled fid-dnub. Imut fid-dnub. Il-fraus. Xi ħaġa li tkun fraudalenti qatt ma tista' tissewwa jekk inti tagħmel qatt ta' frodi tagħmel xi ħaġa fraudalenti, qatt ma tista' tmur imbagħad titlob il-qorti li tinfurzah dak l-agreement ma lejn niftijem miegħek. Illi inselfek li maħx mux ta' 5% ta' 50% użura. Jekk dik hija legali, ma nistax imbagħad immur qorti għandu dak ma ħallasnix. Ma nistax għalsek dak illegali. Mela jiena nitlob illi ovvjament imbagħad mhux tal-li jaqa' fil-kuntratt, mhux tal-li ma nibqgħux inħallsuhom, imma mbagħad ma nħallsux ukoll il-daw illi da kienet fraudalenti illi mbagħad sopra korna bastanati jieħdu l-100 miljun. Ġifieri il-kawża tiegħek tinkludi dil-ħaġa li jekk. Tipo b'mod awtomatiku. Mela, meta ftaħta ma setax tinkludija. X'kien għadu ma sarx. Ma setax tinkludija. Għax l-agreement kien għadu ma sarx. Imma waqt l-andament tal-kawża, l-steward stess in public record f'kawża oħra biex jiddefendu lilhom infushom minn claim li kellhom kontra xulxin qalu li l-kuntratt li sabu kien fraudalenti u korrott. Mela ġabu l-ġebla. Zom, għawek speċa ħad digressjoni. Mela, ħanajlek, il-kawza l-oħra tal-Stewart, minn fejġit, zom? Mela da, fil-bidu għatlek li kienem il-vitals u kienem il-shareholders taħħom. Daw bejnietom ovvjament bdew jillatika u jġildu, eccetera, u ġewwa l-Ingilterra mux ġo Malta, fetħu kawza li xulxin. Il-propietari oriġinali tal-Vitals, daw li kienu tal-Bluestone. Ej, issa. U da, kienem xie ammont ta' xar miljoni li tħallas parti minnom. Meta ġew Malta, umbat issa l-ura l-Vitals intirtet jew jixtrat sawa, bat legalment inti tiret umbat da kollu li sibt sawa. Minn Steward biex id-defendu rwieħhom ħalli ma jħallsux qalu. Kif aħna nistgħu nħallsu dan l-ammont jekk dan il-kuntratt huwa fraudalenti. Biex ma jħallsux xiex. Lill-oħrajn, lill-barranin. Tax-xirja tal-Vitals. The point is that Steward in a Maltese court made a declaration, għamlu dikjarazzjoni maħlufa fej qalu illi l-kuntratt li huma xtraw minn il-Vitals huwa fraudalenti u korrat. Huma stess qalwa, mela jekk huwa hekk qatt ma jista' jkun hemm qorti illi tikkundanna favur tagħhom illi jieħdu 100 miljun minn il-gvern. Issa 7 snin għaddew fejn bil-proġett. Għar minn li konna meta bdejna, għax jekk kien hemm il-post ma sar xejn u sar iktar dilapitat. U komplejna ħażu. Skumma zidna, kull sena. Mhux qed nifhem għalfej. Tipo, min qed jawtorizza, tipo, għax tant, sekondu għala, tant speċa nies li jridu jgħidu iva sakemm il-pajjiż jirrilaxxa 70 miljun.
Bliema mod qed jikkonvinċu lil dawn in-nies kollha jgħidu iva ħan nirrilaxxaw dan is-70 Jiena miljun. jiena meċ ħaġa. Kif qed naslu ma biex Malta tajt hija ħa 70 miljun. Assumejt li hemm ħafna. U peress li assumejt li jaf kien hemm minnhom. Il-mikrofon. U assumejt li forsi kien Tista' hemm. tintelaq lura tieħu l-mikrofon ta' jekk. Għad forsi kun hemm xi wħud minnhom bħal dak hawn xikluna li kien mar South America u ntaqa' ma' tat-taxi u kien qallu insomma fuq il-kor qallu ma qallu hemm il-korruzzjoni Malta. Tat-taxi qallu South America. U għad forsi dawn ma samawx. Għamilt mozzjoni ġol parlamentu. U allura ġib ta' konjizzjoni għarraft il-parlamentari kollha biex jivvotaw irriddu xumma fuq jew le. U kollha żammew mal-barranin jew mal-gvern jew ma ta' qabilhom biex jibqem kollha. Għamilt iktar jien. Żomm. Jien għamilt protest ġudizzjarju mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Bernard Grek wara li ma bqajx kap tal-partit jien biex inżomm personalment responsabbli. Id-deputati kollha parlamentari wara li għarraftom b'dak kollu li kien ġara ġewwa l-qorti ħalli kollha jkunu jafu ma jmux jwed minnhom jgħid jien ma nafx ma qrajx gazzetta, ma stembaħx, ma qalli ħadd u għamilt protest ġudizzjarju l-qorti biex narraf lilhom mill-Indis, il-Bank of Valletta, kulħadd. Għalfej. Għax wara li da kollu ġimaruf, meta ġejna biex nivvotaw fil-budget, kif xi ħadd ma ġeħx f'moħħu illi la għandna budget u ħan attribwixxu parti mill-ġid komuni mill-flus tan-nies mit-taxxi tiegħek u ta' min qed jisma'na u jarana biex inħallsu 70 miljun meta qed nieħdu xejn meta dawn qed jgħidu li fraudalenza. U għamilt protest ġudizzjarju, ħalli nżommhom kollha responsabbli. U xorta votaw fil-budget, u xorta qalu iwa dak l-item tal-budget jgħaddi ukoll u awtorizzaw dak il-ħlas li inti tajt min jaf kemm nies. Meta jkollok daw it-taħdidiet, perswas ikollok taħdidiet personali ma' dawn id-deputati, ma' nies li mhumiex fil-Partit Nazzjonalista. Xi tkun ir-rispons tagħhom meta titħattu fuq dawn l-affarijiet biex li jibqgħu jappoġġjaw dan il-kuntratt, li baqgħu jappoġġjaw il-mizzi sa. Ma jinsax jgħidu lili. X'qal Chris Fern? Ġimgħatejn ilu. X'qal? Qal dawn qed jagħmlu profitt. L-isteward għal mela mhux vera qalulna li qed jitilfu. Mela issa ħaqqabad il-permanent secretary biex jikdbilhom ħalli forsi jagħmlu x-xogħol. La jagħmlu profit. Kif jista' jkun ma jagħmlux profit? Mhux hekk. Għettu flus tal-xejn. Barra minn id-dinja, ġifieri da. Issa realizza. Il-Vitis hija kumpanija pubblika, ġifieri wieħed jista' jara l-kodba tagħhom. Hija mela, għax il-kelma kumpanija pubblika tfisser PLC. No. It's not a PLC, it's a private company, but they still have the obligation to publish the accounts and they have published some accounts, not all. Obligation imma mhux Però l-gvern għandu il-dritt is-saħħa l-awtorità li jkun jaf x'qed jiġri u jisaqsihom u jaf. Imma x'inhu waqqaf milli l-gvern tipo gvern imexxi minnek, ipotetikament gvern imexxi minnek, l-imazzjoni jieħu. Gvern ma tantx jista' jkun immexxi minni għax jiena llum il-ġurnata m'għadniex. Fil-fantażija tagħna. Fil-fantażija tagħna. It will take me 30 seconds flat. L-ewwel ħaġa li nagħmel kieku illi waqaf dan il-kontrattu. Immediately. And give us our hospitals back and give us every single cent that you robbed the Maltese people. ċara, tuna l-isptarijiet lura, u sirquna, u ġibu l-flus lura laħadtunna. U imma x'taħseb li ħatkun ir-reazzjoni tagħhom jekk inti tieħu din il-linja? Ħajħarkuk le? Min? Allura Stewart. Mela biex jieħdu 100 miljun darba flok 70-80 miljun kull sena. Sewwa? U niċċellenġa lil kulħadd li qorti Maltija ħadd awtorizza li xi ħadd li m'għamel l-ebda solċol li ħas issa kważi 300 miljun li m'għamel xejn u jrid 100 miljun fuqhom. Għax imbagħad nistgħu nagħlquha qorti ta'. Xi motiva lil Konrad Mizzi biex jagħmel dil daqshekk diżastruża għal Malta? Karità universali.
Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. We're back. Ġiri. Għadlek xaqal Chris Fern, ħana għadlek xaqal Roberta Bela. Ħana għadlek xaqal Roberta Bela. Roberta Bela għalem kawza l-qorti li għamil Adrian Delija. Għawessa, jek Adrian Delija jirbaħ il-kawza, tipo jgħamil li xoħli, muġek. Nsibu eżat l-istqarija ta' Roberta Bella. Interessanti. Ovvjament, tipo il-gvern jaqbillu jek inti terbaħ. Iva. U mux darba għale, tħadded darba, darbtejn, tlieta. Pero jiena li ma nistax nifhem, u semmejta fil-protest ġudizzjarju, u semmejta fil-parlament, u semmejta f'debates. Sissa ħadd minn ħadha l-gvern ma ta' ebda tip ta' ġustifikazzjoni remota. Xed iżommhom milli minnu fih. At least, they block the hemorrhage. Għall-inqas, da d-dem inixi jispara minn kollum kien, wafquħ. Ma xinu jimmotivom biex ma jwaqfu? Klajt Karawana du kif għal, kem ġimma ftit ġimatilu, li għanna problema ta' 200 miljon, s-sikkaw, ċunturini, u namlu dan, 200 miljon. Jgħamil sentej, u jġib 80% minnom. Jek għaf dal-kontrat. F'Ottubru ħajkunem żvilupp. Dal-episodju f'Ottubru jgħarraġ, fil-bidu ta' Ottubru jgħarraġ. Mela, jiena fl-aħħar ta' Lulju għamilt nota ta' sottomissjoni tiegħi. Nirringrazzja l-avukati tiegħi li jenuni bil-bosta. Fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru, 7 Oktober, is-sottomissjonijiet tan-naħa l-oħra, għax hemm ħafna nies in-naħa l-oħra. Umbagħad fl-aħħar ġimgħa ta' Ottubru it-trattazzjoni finali. Ġifieri l-argumenti tal-eluq tal-partijiet kollha biex imbagħad il-qorti tagħti l-posponiment id-data għas-sentenza. Ġifieri da kollu li qed ngħidu issa ħajsib il-milja tiegħu jew lejn l-aħħar ta' Ottubru, ġifieri the peak of the case, mbagħad ftit wara, ftit ġimgħat jew xhur wara għas-sentenza. Nel-frattemp. Bat u kollhom l-appell, għol. Jekk ma nafx kemm nagħmluha malajr. Naqra somma ta' malajr, għalli ma nkunx qed ngħid xi numerika ħażina. Illum swietna 191,000 del-kostjoni. Illum xi. Today. Fil-ġurnata. U l-beraħ ukoll. U għada wkoll. U ġimgħa ta' qabel. Every single day, 191,780. For fuck all. Nejnu nis, nejnu anzjani, nejnu dawk li qegħdin fix-xifer tal-povertà, nejnu tfalijiet jittalmu, jistudjaw u jsifru, inżidu il-mediċina fuq il-lista ta' dawk il-mediċini li nagħtu l-min għandu bżonnhom. U da f'kuntest ta' reċessjoni, f'kuntest ta' daw il-200 miljoni li qed jgħid. Isma' immorali. Di mhux biss illegali u abbużiva, hija immorali. Immorali. Id-nies li tkellem fit-triq jifmuha kemm hi immorali. Jifmu ħafna minna, partikolarment darba kontajt l-eżempju li semmejt li karġajt issa tal-kontrattur, insomma ta' min waqqad dar il-kontrattur, eccetera. U ili nitkellem dwara, u ili nħamba, u għall-inqas s-sodisfazzjon li nieħu illi di mhix xi ħaġa tan-nazzjonalisti jew tal-laboristi, eċetera. Għan-nies ma sibx persuna waħda fit-triq, taf, tajna naqrejnu inti. Kulħadd jiġi kellimna vera, kulħadd. Bil-partiti differenti, kulħadd. Ma kienx hemm persuna waħda li għall-isma' ma mhux qed tajt sew, m'għandekx raġun. Anzi bil-maqlub kulħadd ibqa' dej bi għadek il-kawża, ibqa' dej bi għadek il-kawża, ibqa' dej. Għax in-nies fehmu li dinja battalja għal-Maltin, għan-nies, għal-poplu, għal-ċittadin, għat-taxpayer. Fehmu n-nies. U nittama li
Il-bambin it-tieni saħħa nibqa' niġġieled sakemm nirbaħ. In-nies fehmu però li L-entità u d-dettall jista' jkun le. mhux id-dettall li fis-sens li kien hemm nies fil-Partit Laburista li Naħseb il-personaġġi. li kellhom intenzjoni vera ħżiena li vera manipulaw bil-ħsieb tan-nies. Li vera labu l-logħba. Ma nistax inwieġeb. Kattiva. Għal xaħsbu n-nies, imma. Ma meta titħaddet magħhom Imma ġifieri naħseb il-ħażin kulħadd. jarfu. Għarfuh u li jien ma tantx huwa l-istil tiegħi il-persuna. Ma ġifieri kien hemm personaġġi ewlenin mhux hekk, kien hemm personaġġi ewlenin. Imma l-personaġġi ewlenin dik mela. L-ewwel semmejna il-Chris Cardona, mbagħad semmejna il-Conrad Mizzi. Chris Cardona, Chris Fern. Il-Chris Cardona, għax l-ewwel Chris Cardona kif daħal fiha? Għax l-ewwel MOU kien hemm Chris Cardona daħal fiha. Ok. Mbagħad semmejna il-Conrad Mizzi. Mbagħad semmejna l-Professor Edward Cicluna li dak kien il-kustodju tal-Kaxxa ta' Malta mhux hekk. Il-kustodju tal-Kaxxa ta' Malta mhux inbidli forsi iġibruħu l-komportament kwiet ma jitkellimx. Ma ċwiebet fideħ kienu tal-Kaxxa ta' Malta meta kienu jiżorquna. Semmejna l-Joseph Muscat. Però dawk li ġew warahom jew li ma kienux direttament huma fil-ħaġna ta' dil-ħadma saru jafu biha. Mhux hekk. Mela sakemm inti ma kontx taf biha għax ma kontx involut fil-qalba. Forsi ma saqsejt, ma taf biha. Jaf kulħadd. Għamilta pubblika, għamilt il-kawża, tellajta fil-Parlament, ġeltek tivvota. Ma taf biha. Mela kompliċi ħabib. Jekk int m'għamil xejn biex twaqqaf is-serqa, mel int an accomplice ukoll. U fil-fema tiegħek, xi motiva lil daw in-nies li jkunu kompliċi mal-barrani li qed jisraqna minn flok mal-Maltin li ħalfu li ħajkunu ta' servizz għalihom. Moħħi ma jikkomprendix li xaħat qatt jista' jagħmilha. Biża, pożizzjoni, self-preservation. Hekk ġaraw. Hekk ġara u hekk qed jiġri. Għandek appella li jom dan nies li huma forsi. U fil-parlament jien. Issa. Flok użajt kliem bħal sfida u taf kif nġi fil-provajt. Nappella għalkom. Qed nagħmlu budget. Il-flus nistgħu mela. Flajnuniet waqt il-Covid. Settur tas-saħħa mhux hekk. Kemm għadna bil-frontliners. Kulħadd jiftaħ u għadna minn kull ta' frontliners. X'tajn jagħmel frontliners? X'tajn jagħmel frontliners? Ma skribx x'tajn jagħmel. Overtime bonus x'tajn jagħmel frontliners? Kieku mis-settur tas-saħħa stess. Qed nifrankaw. Mhux nifranka żin xtrajt xi ħaġa irħas flok l-ilma tal-fliexkun għamilt l-ilma tal-vit jew l-ilma mdardar xejn. It's simply immoral, ġifieri m'hemmx ġustifikazzjoni u jiena ma nistax nifhem biss imbagħad għafini ta' l-argument politiku u nistqar, ma nistax nifhemha jien. Jekk kulħadd qed jara, jekk kulħadd qed jifhimha, iwa mbagħad meta tiġi issa inti mhux tivvota fil-Parlament, mhux tivvota fil-budget biex tivvota lil min ħatafda biex imexxi l-pajjiż. Iwa dak kompliċi ta' dis-serqa. Dik kien mbagħad. Is-sajki nazzjonali insib diffikulta biex nifhem kif tista' tiġi ġustifikata dit tip ta' ħaġa. Naf li inti speċat li ma tuħux gust tipponta lejn individwi partikolari. Għax, teskludi oħrajn. Ok, alright. ċek. Semmejtom l kollha posta mbagħad. Imma mhux hemm tieqaf. Imma li tinsaqsi huwa iċ-ċittadin għandu xi rikors biex dawn in-nies li ħadmu kontra Malta ikollna xi mod li il-kontijiet. Ma ċittadinu, iċ-ċittadin li kbar ħarma l-għandu għal-votu.
Appart il-vot ukoll imma pereżempju inti ċittadin. Biex ta' Le. inti din il-kawża F'di ftaħta le. bħala ċittadin. Le. Mhux bħala ċittadin ftaħta. Le. Għax hemm liġi partikolari illi jiena sibt u għażilt illi bħala membru parlamentari Okay. nista nindaga nissindika u nipproteġi mhux jien kull minnu Membru parlamentari. jew l-Avukat Ġenerali il-liġi semmieħ bħala dak li suppost jittutelaw il-patrimonju tal-proprjetà nazzjonali. To protect the people from being raped of our property. Obbligu. U jien derli li dak l-obbligu ma sax naħrab minnu. Ma nistax ngħid minni għafajta u feċċuni. Jien għamiltilhom kawża ta' 6 biljuni. Kjamlu li ta' 6 biljuni, u ta' 6 miljoni, u ta' 6 xorta. Ma' feċ. Imma ma stajċ nabdika minn dik ir-responsabilità. U nibqa' nsejjaħ li l-nifsi politiku. U deputat tal-poplu. X'inti deputat tal-poplu. Kellek xi xorta ta' blowback minna dil-affari? Tipo, dawn nies li qed issemmi li qed tipprova tikkanċellalhom il-kuntratt. Biex ta' x'inhu l-approċċ tagħhom miegħek? Ġili Qatt ma ntajt magħhom. qatt ma ltqajt magħhom. U qatt provaw jikkomunikaw miegħek Le. La direttament u laqqas tramite, per eżempju, l-avukati tagħhom. rappreżentanza legali forsi provaw jalqulek ħalqek jew hekk? No. Le. No. Kiku intu kulħadd kien ikun jaf. Għalfej taħseb li għax biex għandhom għandhom istra l-wizza li tbit il-bajda ta' debda ma tagħmel xejn taqla 70 miljun. Biex għalfejn mhux qed jiġġieldu. Qegħdin jiġġildulek fil-qorti speċa mela il-partijiet fil-qorti min huma inti speċa bħala rappreżentant tal-Istat. Le, Adrian Delija. Bħala membru parlamentari ma. Yes. Versus Prim Ministru. Vitals, umbat Stewart daħlu minn flokom, same company, remained. In this, illi kienu il-Malta Industrial Parks, Okay. il-direttorat tal-artijiet, għax il-propieta tgħaddi mill-direttorat tal-artijiet, il-Lands Department, kif jafu n-nies, ġirjem diversi kontrahenti ngħidulhom, the counterparties in a suit. U tiftaħa hekk il-kawża ħalli inti taċċerta u l-Avukat Ġenerali. Ħalli taċċerta illi il-legalità, this is legal jargon, żgur ma jkunx hemm xi ħadd li jgħid għax ma fittix dak allura din il-biċċa le għax ma fittix dak, fimt? Ġifieri l-art minn id-deċieda, minn ħadda. Forsi hija teknikalità, ma inti ma tistax li jekk xi ħadd jgħidlek isma' inti fuq dil-biċċa ma tistax titkellem għax l-Avukat Ġenerali ma ressaqtux. Inti ma tistax tinterpella, le ma li kieku ma ressaqtux, inti ma tistax tinterpella l-Avukat Ġenerali biex imbagħad. Inti m'għandekx obbligu, mela, meta inti tiftaħ kawża ma mhux dit tip ta' kawża, kull tip ta' kawża, inti tfittex. Il-bin jidherlek li għandek tfittex. Il-parti eżatt. Issa jekk inti tfittex ħażin, ovvjament taf tirrokka fil-kawża. Jiena nfittex lilek biex tħallasni. Mbagħad tgħidlek mhux jien kont il-kumpanija tiegħi. Legal distinct personality. Kun għamil ħażin. Eżatt, u jkollok tiftaħ. Nitlefha, jafaddil il-ħin, jafaddil iż-żmien u mbagħad tiġi preskritta, pereżempju. Ma insomma. Fl-impartijiet tal-kuntratt taħseb li saru flus il-leġti? Mhux parti partikolari, l-entità sħiħa, il-portata sħiħa ta' kontratt li meta innata kien ben ċar kristall illa qatt ma seta' jitwettaq. Iġri da mhux tajt dan il-kontratt il-dawn u għamilt ġudizzju ħażin u allura dejlet mi dawn. Da kien kristallin li qatt ma setaw iwettquh. Qatt. Mela. Jien u int nagħmlu kumpanija. Fi żmien xahar insejħula Nuclear Submarine Maintenance Limited. U nieħdu t-tender tal-Pentagon biex nagħmlu l-maintenance tas-submarines. Nistgħu qatt nitwemnu li ħanamlu dak. Sejn. Tajtek eżempju, Fimtek. Hekku,
Iġa, bniedem qatt ma kellu esperjenza, bniedem la m'għandux il-flus, bniedem la m'għandux il-portata illi mhux jibni biss ta' jibni, jattrezza U jopera. Jopera. Għax jena biex nibni, jien u int b'xi mod. Pazzawa xa. Jan qabdu l-xaħat u kontrattur mill-Indja ġabuħ, il-kontrattur. B'xi mod nsibu, insomma. Emma biex inti tmexxi 3 sptarijiet, tibni, tlesti, tattrezza u tmexxi u tagħti s-servizz għal 30 sena plus. Irid ikollok l-expertise. Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in Malta, has made it easy to search for, apply, and ultimately land this job. Look no further. Ma għasab id-dara dura la vajt il-dornija wahda zew. Tosok irrabjat dwara di? Ma nħossnix irrabjat ħanajdlek. Mela, nħossni irrabjat ma mhux frustrat. Tajjeb. Tifhimni d-differenza. Mela. Għax inti tirrabja dwar xi ħaġa, tħossok frustrat meta ma tista' tagħmel xejn. Jiena nħoss illi qed nagħmel kull ma nista'. U għandi tama confident, cautiously confident illi rnexxieli. U allura mal-kuxjenza tiegħi illi dak kollu li nista' nagħmel qed nagħmlu. Għada bitada, it-tfal tiegħi ngħidilhom isma' jekk irnexxieli, dak jien waqqafta dik is-serqa. M'għadniex intom ma tkomx qed tinsterqu għax missierkom qaġbel qedem u m'għamel xejn. Għamil xi ħaġa. Allura irrabjat għax qed ngħidba, irrabjat u x'ma tkunx irrabjat, imma inti m'intix irrabjat. Illum ħadulek 101 u d-disajn 780 euro. Iw ma kien imissek xejn minnhom daw. Le, jena għandi fera problema, meta murant l-accountant u nħallas it-taxxa, u nħallas il-vat, ġifiri, miskin, sa' għandi accountant vera ta' t-sokkor, bro. U d-dali nibda nidaj ġifiri, ux kemm, tipo, toqtara daw l-affarijiet, u tajt, jena dajt juħod li kwart jew 35% jew kemm il-Madonna jiġu tal-liħ tiegħi. Nista' investihom fin-nies tiegħi, nista' investihom f'intrapriżi ġodda, f'riċerka, nista' investihom fit-tfal, nista' noħodhom vakanza, nista' ngħin min irrid biex jinvesti fl-edukazzjoni tiegħu biex qed jiġi xi nies moħħi. U ma jistgħmel xejn minn dax, daw 35% qed intihom qed nitfaħħom ġo piggy bank biex jinsterqu. Ngħidlek il-gvern jitkellem ġieli fuq moralità fiskali. Jena ħos li jgħamlu stija fucking dilemma morali mill-idea li tħallas it-taxxa ġifiri, għax jena qed iġbuni parteċipi fi frodi, fi s-ser. Dilettant, tifel naħseb li dilettant tal-istorja. Immensament Il-kbir Mahatma Gandhi, id-diżubbidjenza ċivili illi kien għamel fil-mixja tal-indipendenza kienet illi ma jagħmlux il-melħ. Għax kienet parti mis-sistema ġejja mill-feudalizmu, insomma, to pay your dues in, jew biex tħallas lil, jew biex tipproduċi. Għax ovvjament kien hemm il-monopolju assolut tal-imperu Ingliż fuq the trade of salt. Jekk inti tqis il-moralità fiskali, sewwa, illi xi ħadd illi qed jaħdem qed iħallas kull solt illi għandu l-obbligu li ta' ċesri tiħli l-ċesri. Umbagħad bl-iktar mod oxxen imma mhux isma' minflok switna 100 switna 105 could have done it better. Minflok 105 swit 110 x'damu iktar. Dak bil-fors fid-dinja u fil-ħajja u fil-governance. Fil-negozju. Ħajkun hemm sewwa. Imma l-livillment taqbad il-flus minant minn or għalihom, ħadem għalihom, letteralment għaw minn imut jaħdem, biex ittihom il-xaħat illi metitik xej
Għasandi bizzejiet klim despreġattivi. Meta li għandek, jistaw jiġu mxandra biex najdom. Il-pulizija li għandna bżonn nirrikonoxxuhom u ntuhom iktar flus, meta għandek l-allima li għandna bżonn nirrikonoxxuhom u ntuhom iktar flus, meta għandek il-frontliners li għandna bżonn, meta daw in-nies. Għad smajt bil-kelma money laundering int. Jien Malti, Adrian. Immaġina, li tmur il-bank int. U toħodlu 7 miljon m'għandekx. 7 miljoni għandek. Iwa 7 miljon. Nasib 17 kellna l-aħħar. 70,000 għandek. 7,000 għandek. Ta' jew niġbruhom. U tmur b'7,000. Għada. Envelop. U tmur il-Bank of Valletta. Tajdlu għandi 7,000 kaxi. Sajlek. Ma fej ġibtom? Minn fej ġibtom, mux hekk. U due diligence, suda, u jisaqsi u jgħamil. Sawa? U jekk ma jisaqsix, il-Bank of Valletta, għet nsemmiħ, ikkun għet jikser il-liġi. Nablu? Yes. Damar wieħed, jismu Clyde Caruana, u mux 7,000. Mar, bijom il-Bank of Valletta, 70 miljon. ġo kaxxa sewda dik tal-budget. U mar, għallu ħanamel deposit. Għallu s-namel, deposit. Għallu kem? 70 miljon. Għallu taxix. Għallu biex un-bat nħalsu l-steward. U l-Bank of Valletta ma saqsiħ xej. Meta kien jaf il-Bank of Valletta, kien jaf illi dan il-kontrat huwa fraudolenti. Mela dawn huma flus li qed jittieħdu mingħand in-nies biex jitħallas kontratt fraudolenti. U l-Bank of Valletta kien jaf. U ma mexej. U Clyde Caruana ħadem il-flus. Imma li għaw daw l-entitajiet kollha li speċa huma parteċipi f'din il-frodi. X'tajdlek fuq il-pajjiż? Ħan inkwadrana għad it-taħdid, l-aħħar ġiġrat li iktar minn darba waħda biex għad vera kont frustrat. Mort tajt il-petrol il-karozza, tal-petrol insomma għatlu tal-irċevuta. Għalli ta' kem trida? On demand. Xiex ta' kem trida? Għalli ta' kem trida? Bat, ovvijament, jien kolli moħi fel-fħagġa oħra, bat fimt, dat jgħid li speċa jiena tajt 40 euro petrol, jek rrit niznajlu 70, u naħxilli mallem f'moħħu. Tipo, bro, minn bis-serjet, amen. Tipo, even at this low fucking level. Imma nista, ħazin. Imma meta. Għatmort l-Ingilterra, għatma jkun not l-Ingilterra, għatma matlu tini 70 euro petrol u jgħid li kem trida l-riċevuta għatma ġrarli. Imma memx relazzjoni ta' dan il-ħazin kollu zaħir, endemiku dan, issa sar. This is endemic. Mifrux ma kollum kien. Għax dawa ħarsu l-fuq. U mela memx. Ma dak, ma bis-70 miljon, dud. Ejwe, ma 70 tijaj għabdu. Muxek. Mux miljon, ma 70 euro, ma 700, ma 7,000. Muxek. Ma 70,000. Għalfejn ma jmurru xabdu ma dak. Matti għatijaj ħajabdu. Għalfejn ma jmurru xabdu ma minn baqqattila u għawdizzed u mux għawdizzed. Muxek. Ma diki il-ħazin umbat illi il-ħazin irrawem il-ħazin. Feedback. Evil breeds evil. U il-sistemi kollha ta' governanza tajba iridu hekk mhux għax is-sistemi huma disciplinarji, semmejt is-Singapore. Għax biex inti tagħmel it-tajjeb u jiġi perpetwat, jibqa' dej, irid tkun hemm kultura ta' tajjeb, kultura ta' disciplina, kultura ta' sewwa, kultura li l-affarijiet isiru kif suppost. U mhux dak ifotti minn hemm u l-ieħor minn naħa l-oħra u l-ieħor jaffeġġda u l-ieħor itellem, iwa mela. Ħanajda dik mort nimxi għawdex u mir-raba tal-Marsa l-Forn u għaddejt mill-wiet u pjaċir fil-ħodu kmini. Mbagħad tinżel imma bilni Marsa l-Forn fuq xurxin ma jammil sens l-estetika ma ġifieri mhux. Mandra. Tajjeb li jisir, oskolli tajjeb jisir l-iżvilupp. Maħniex kapaċi nizviluppaw u namlu proġetti sbieħu tajbin, u mela ma namlu għamx. Iwu ma ġungla. Meta najdu concrete jungle, mux bissa xem ħafna.
Għax il-ħafna mhux neċessarjament ikun ħażin, imma għax bla pjan, bla struttura, ħeżirt fuq xulxin, mingħajr xejn. Absolute jungle. U l-arta da kollu taf x'inhu? Għax inti għatlum bat in-nies u xejn fuq il-pajjiż, taf xejn fuq il-pajjiż, ħa ngħidlek eżatt xejn fuq il-pajjiż. Illi 60% jekk jistgħu jsibuha minn għalija, dan naf 60 laqas. 65. Tal-youth tagħna, they want to leave, man. They want to leave. Our youth wants to leave. They gave up on their country. Yeah. Mela, minn barra da kollu issa, ħajkonna mux deficit ta' flus, mux toqba, mux sekkar ta' ċunturin, imma ħajkonna deficit ta' zazax, ħajkonna deficit ta' edukazzjoni, deficit brain drain illa ħajkun unprecedented. Mela nimpurtaw 10,000 barrani fis-sena u nittilfu lill-ulidna xiridi jitilqu mill-pajjiż u ma jiġux lura. Mhux jitilqu jitalmu jiġu, jitilqu jistudjaw jiġu, u dak hemmhekk tfisser is-sarraf qed tissiġilla ir-rovina tal-pajjiż. Mela, tlaqna lura, ma, speċa nasib dal-kapitlu pjuttost magħluq. Ħanet ħadet naqra dwar speċa ir-relazzjoni tiegħek mal-medja, speċa nixtieq nkun naf x'taħseb waqt il-medja, għaw x'taħseb dwar il-medja, x'waqt il-kampanja elettorali tiegħek għal-kap, il-medja skrutinizzatek, speċa mill-viċin ħafna, tkellek Unprecedentedly. Okay. But I think it stands to reason. Yes. Yes. But it should be with everyone. Let me tell you why, because we didn't know who the fuck you are. Ġifiri, ovvjament, ħatkun naqra aktar intensiva. Naseb timmirta, jien ma konx naf minnu jgħid, għax minn segwaċi tal-futbol. Ma fejn m'għandix tibqek dejjem. Efemni, jiena l-ewwel wieħed li ħanajdlek niskrutinizzaw il-kulħadd, eċetera, eċetera. Ħa niformula il-ħsieb mbagħad tgħid li inti spex ta' x'taħseb dwarha. Kif qed ngħidu speċa il-medja skrutinizzatek mill-viċin ħafna, daħlet fil-finanzi tiegħek, speċa kien hemm Tajjeb. dik l-istorja tal-imġar developments, kellem Jacob li għamel speċa dan beda jagħmel dal-profit and loss, da kif għandu spejs ta' 9,000 fix-xahar. Mela, nfakkrek. Speċa x'taħseb dwar, ġifieri inti taħseb li dan l-iskrutinju finanzjarju huwa wieħed tajjeb. Jiena naħseb li għandu jkun, mela, mhux naħseb, jiena suġġerejt, ipproponejt fil-partit tiegħi stess. Illi dan għandu jkun, u għaddejta, ġifieri I passed it through, dan għandu jkun fuq kull kap tal-partit, fuq kull deputat, eċetera, u student il-gvern jagħmel istess. Jien kont minn rajja għamilt audit biex u hekk għandu jkun għal kulħadd u ninsisti. Illi inti tagħmel audit x'intħalt fil-politika. Mela jiena day 2017 kelli 100 assi 50 dejn net asset value NAV ta' 50. Public record. Sena, sentejn, 3 snin, whatever. Okay. Toħroġ mill-politika, 2027, 10 snin wara, kemm kellu assets, kemm ovvjament tagħmel evaluation, ħaġa professjonisti sewwa kemm kellu dejn. U differenza. Jekk hemm id-diskrepanzi għall-iskrutinju tal-medja u ta' kulħadd, tal-awdituri, tal-gvern tgħu l-istituzzjonijiet tiegħu, irid ikun hemm ġustifikazzjoni jekk ikun hemm movimenti mhux spjegati. Mela jekk jiena dħalt fil-politika b'karozza flet u ġinien, u ħanoħroġ minnhom blokok tal-appartamenti flotot tal-karozzi u jekk hemm bżonn xi 8 jew 80 biet jott, tagħmel fejn ġibthom. Mhux hekk, hekk għandu jkun. U naħseb hija ħaġa tajba dik. U naħseb illi jiena I broke fresh ground illi għamilta di. Arġajt għamilta meta kien hemm l-elezzjonijiet interni tal-Partit Nazzjonalista. Bqajt ninsisti wissa anka tal-Kummissarju tal-Standards qed jiżdiedu il-disclosures illi għandhom jagħmlu d-deputati kollha tal-Parlament, ġinti ġafi tkun kap ta' partit jew ieħor. Tista' tkun ministru, whatever, any person in power who has access to għalhekk hemm imbagħad tal-PEP insomma ħaġa oħra.
li jista' b'xi mod jabbuża mis-sistema. Issa, imma l-mistoqsija kienet mhux fuq ir-rigorożità jew id-due diligence għandu jsir fuq il-medja. Li nistenna mill-medja mbagħad, ovvjament inti il-medja għandha tistenna mill-politiku xejn the public person u l-medja tagħmel xogħla. Imma mbagħad irid ikun hemm ftit sens ta' ġustizzja u li mhux l-ewwel jgħidu l-oġġett imbagħad tiġġustifikah u mbagħad qisu hemm. Tista' titkellem b'mod materjali fuq għadi? Mela jekk jiena ngħid isma' inti kif jista' jkun illi qed tgħix din il-ħajja jekk qed iddaħħalek biss. Din ix-xilja saret dwarek, ġifieri ma sibtx mod li fis-sens. Jekk imbagħad nispjega. Ma sibt imkien fejn spjega ta' kif. Bad-detal kont batta bil-miktub u pubblikajta u Sibta. Jekk imbagħad inti tispjega passo passo tini l-istess prominenza. Mhux ix-xilja tkun faċċata kbira front page u l-ispjega jew ma ssirx jew ma tiġix pubblikat, mhux qed nipponta lejn ħadd. Ma jiena qed ngħid għalija. Mela jekk jiena kien hemm milli Kien hemm tnej partikolari le. Debitu kbir fuq kumpanija. U jiena spjegajt illi kemm hemm proprjetajiet, il-kumpanija kemm ilha, kemm qed jinbijaw il-medja u spjegajt kollox. U jekk mur tara llum fir-real ta' dak kollu li qed imbagħad ma' żmien twettaq u dejn ma baqa' xejn eżin, zero minn dawk il-miljuni li kien hemm dak iż-żmien, għax imbagħad kien hemm il-proprjetajiet li nbijaw kif jiġi fil-proġetti kollha, imma ma tġiba dik. Ħalli inti fej saqsejt, mhux xlejt, saqsi. Ħalli l-persuna twieġeb u mbagħad tgħid dak li hu minnu. Per eżempju, meta kien hemm il-komputazzjoni tat-taxxa ħaġa wara, ġew pubblikati d-dokumenti tat-taxxa ta' kull deputat. Jiena kontat kemm lajt, kemm ħallas taxxa. Però hemm fuq l-ura tal-imġar developments li qed tgħid inti li kien speċ ta' Le, xilja kienet hemm illi għax kien hemm il-fuq minn 7 miljuni dejn. U speċi għandi problemi finanzjarji kbar, allora sejjer il-Partit Nazzjonalista ġieħna wabi ħajsolvun id-dejn huma. Ġek. Le ma ħsibx li dik kienet it-teżi, speċa ma kienux qed jgħidu li da ħajdu fil-Partit Nazzjonalist. Kien hemm minn qala, però ħanajt għalija Ġol Mallija speċa jien irid inkun naf jekk il-mexxej tal-partit tiegħi ħajku għandu ħafna dejn, jiena rrid nkun naf li dan għandu ħafna dejn, x'dan ovvjament tagħmlu iktar vulnerabbli għal ħafna affarijiet bħal tixħim, speċa ma imma li mbagħad speċjalek mbagħad ħalt fil-Partit Nazzjonalista jisna ħana li xiex li ħatiħu l-flus mill Partit Nazzjonalista. Għas-salarju maħat. Imma, jekk inti għandek dejn. Imma naqblu li tajjeb li nkun naf. Anzi, tgħid l-opportunità li intik eżempju preċiż fuq dak li jtla. Dik li taqbel. Imma inti minnhom il transkript u l-defni għattila u għawek li jena ħos li dan kien gaf. Inti għattila isma, jiena kont sanajt eżatt il-qada finanzjarja tiegħi x'inhi la darba ninħatar kap. Meta jiena nħoss li jekk jiena ħanivvota biex naħtrek kap. Naqblu fuq għadi? Mela. Vera kien hemm dik il-mistoqsija. Vera illi dak kien hemm just weeks build-up, weeks. Saret li biss, għax raġuni stramba. Saret li l-ek biss? Din isu il-skrutinju. Kem qabel u kem wara. Ġvila qabel għat ma saret. U laqqa sallum għat ma saret fuq għat. Pero jien mbagħad mhux għad biss x'għamilt. Because it was the first time that ġviri da ġdid tal-politika. F'daqqa waħda l-avversarju tiegħek dak iż-żmien kien Chris Side. Kien Chris Side u Alex Perici Galaxxone u Frank Portelli. Hija ma dawk waqgħu le mbagħad spiċċajtu intu. Mbagħad kienet spiċċat il-ġlieda dak f'Settembru ftit ġimgħat wara, ġifieri il-kampanja twila bejjerba konna, imma. Insa xatt. Ara x'għamilt. Actually pubblikajtu. Xi pubblikajt? L-audit li għamilt jien. Jien biss ippubblikajtu. Ippubblikajt l-audit, blessed, mhux għamiltu jien, abbat auditori li għamluh. U pubblikajtu. Imma mbagħad ma kienx hemm ħafna pompa biex jgħidara. Da ippubblika kollox. Għandu X dejn, X assets u n-net asset value, ġifieri il-bilanċ mhuwiex minus huwa plus, u plus sewwa. Mela, le, ma nix għalfejn biżaw, ħadd ma għala dik. Ġek, le, inti tiftakar li pubblikajtu? Le. Negative. Ejja. Tiftakarx kien fih. Tiftakar il-net asset value, ma nax tiftakar. Tiftakar ix-xilja.
Tiftakar il-negattiv. Lej, jien niftakar ukoll li inti kellek 9% tal-shares fil-verità. Ekku. Speċa l-inkwiet kien mhux jekk fis-sens l-inkwiet kien li jekk il-bank jiddeċiedi li da is gonna call in the loan li inti taf taqa' fil-mira tal-bank. Dik Which is dak kien totally l-inkwiet. speculative sewa. Għax da kull min għandu loan. Jista' jkollok loan tad-dar. Però l-istorja ta' kif kienet jiġi service dak il-loan kienet tixed. Le, ma kienieċ, John. Ek kienet ixilja. Sekonda għada, Mela, kien hemm punt fl-istorja ta' dak il-loan. Mela, iddi kien hemm żewġ loans le fil-bidu kienu 8 u 4 xi ħaġek. Li flimkien jagħmlu 12 million. Dakinhar li fit-2017 kien xi 7.4 million. Imma beda bħala 12 million. Storikament. U intom tajtu minn daw 12 million tajtu 5. Kontra l-beħ ta' proprjetà. Kontra l-beħ ta' proprjetà. U kien baqa' numru ta' proprjetajiet. Imma minnhom il-bank naħseb speċa l-argument kien li għax minnhom il-bank jiddeċiedi l-HSBC jikkonsolida dan id-dejn. Jikkonsolida dan id-dejn u għamel lilkom speċa mhux il-kamp garantors as opposed to il-kumpanija Imġar Developments. Li normalment il-diretturi ikunu garantors. Imma dak kien isa, ġviri, mux għattajt li din kienet, mux għattajt li din ma kienix. Referenza tal-Kostituzzjoni. Eżatt, il-Kostituzzjoni ta' debitu. Kemmu l-ammont sewa. U sar, issa, fatwa. Mux għattajt t-sobi għansaqsik, mux jini jidir li sewa, u korreġini jek għandi zbal. Li meta il-bank jiddeċidi li għamel konsolidazzjoni ta' dejn u jgħamel il-persuni individuali garantors as opposed to il-kumpaniji, dik hija escalation minn naħa tal-bank. Il-bank qed jgħid isma' moħnaw. M'intix korrett eżatt. Hemm parti se nispjegari. 99.9%. Il-mikrofon. 99.9% il-bank ma jsellifx il-kumpanija biss mingħajr ma jżomm l-azzjonisti jew id-diretturi personali 99%. Mela l-escalation mhux dik, l-escalation hu meta mbagħad jgħidlek isma' ejja nagħmlu kostituzzjoni ta' debitu. Jiġifieri rikonoxxi illi hemm dan l-ammont irid jitħallas fuq dan il-perjodu. Però sa dak il-punt dik l-escalation. Però sa dak il-punt il-kumpanija kienet speċa responsabbli għal dak id-dejn mhux intom. It is absolutely normal illi l-bank iżomm mhux biss il-kumpanija manka ix-shareholders u d-diretturi responsabbli f'djun li għaddi. Mela, ma nagħmel. Ma bdietx hekk l-istorja, Drin. L-istorja bdiet kien hemm il-kumpanija li kienet garantor u mbagħad wara. Il-kumpanija kienet il-main borrower. Eżatt. Il-punt huwa da, għax inti fuq il-media saqsejni, il-punt huwa da. Dik kont azzjonist f'kumpanija li kienet qed tagħmel żvilupp. Li għamlitu kellha d-dejn li eventwalment f'dak il-mument ta' ħin meta kont qed nikkontesta kien hemm ħafna iktar proprjetà mill-dejn. Xem ħażin. Xi ħadd tifhem lili jekk hawnx żvilupp f'Malta. Illi l-mudell mhuwiex li inti kollok lawn, ikollok il-proprjetà, issa jekk ikollok miljun proprjetà u 5 miljun dejn, ħażin. Imma jekk ikollok miljun dejn u 5 miljun proprjetà, huwa normali. U ma kien hemm xejn untoward f'da, ma kienx hemm xi ħaġa illegali, abbużiva, perikolu, xejn. M'hemmx il-qoddim, sal-lum. Il-proprjetà ġiet żviluppata, iva, imbena, iva, tħallas il-lawn, iva. Fejn u Palissa l-Imġar Development m'għandix diretturi li snin ġifieri mill-ewwel tlaqt minn direttur. Għax inti kontat li ħadd iżvesti ruħek minn dawn l-interessi. Mill-ewwel. Minn direttur tlaqt. Minn shareholder. Ma stajx titlaq sakemm jaqgħad għad-dejn. Id-dejn meta nqata' effettivament. Ma nafx id-data eżatt għax m'għandniex direttur, ma inqata' tħallas m'hemmx dejn. So theoretically dak li kienet jiġi immaġinat il-worst case scenario jista' xi darba jsir. Ma sarx. Sewa. Issa, dak iż-żmien kien hemm id-dejn, imma fattwalment id-dejn kontra l-proprjetà, il-proprjetà kien hemm bil-bosta iktar. Ġifieri da kważi. Kemm għamil flus Adrian Dalija? Mhux neċessarjament tagħmel ħafna flus meta inti jkollok proprjetà żviluppata kontra dejn. Għax imbagħad tittara over which period of years. Is-servizz tal-imax, eċetera. Ħdimt quantity, Le, you're not correct. Inti kumpanija tagħmel lieħ billi
tagħmel il-costings tagħha, dbieħ, tħallas id-dejn u mbagħad tara x'jibqa'. Il-profit margin, eżatt. Ma jekk qed li kellek inventorju, inti qed li kelli inventorju ta' pereżempju 5 miljuni. Kien hemm ħafna iktar proprjetà mill-dejn. Eżatt. Però mbagħad kien hemm il-kostu. Il-kost x'inhu? Tal-bini, biex tibni. Mhux hekk. Imma il-kost tal-bini huwa imma inti id-dejn id-dejn qed tużah biex tibni. Iwa, right. Allura, imma ma id-dejn- tfissirx li inti id-dejn kollha il-binja kollha ħadd waħda kollha l-lon. Ħirst minn ġewwa wkoll. Mhux jien kol Il-kumpanija ħarġet minn ġewwa kollha. Ma jridx għedilna kemm għamel Adrian Delija. No, kollox ismani. Da kelli 9% minn dil-kumpanija illi l-accounts tagħha ma publish ta' ġifieri mhux segret tal-istat. Mela. Anzi, imbagħad għamilt ix-xogħol tiegħi u l-leħ tiegħi mill-business prinċipali tiegħi, business, my law firm. U lajt il-flus, iddikjarajt it-taxxa u ħallast it-taxxa. Ħafna iktar ma ħadd ieħor. Published ukoll. So, ġifieri inti taħseb li l-media Published ukoll. għandha acknowledged, noted. Ma interessanti għax inti għat li ma kolħat suppost imxie l-istess. Sewa. Mxek, publish. Ġifieri. Ġifieri illi jekk jena lajt il-flus, ħallast it-taxxa u bl-iskrutinju minnajru bqajt namelek, inti tiftakar xi politiku ieħor li jagħmlu l-istess skrutinju. X'immotiva dan l-iskrutinju kollu ta' Adrian Delija? Naf, mhux li tittajt. Mawra Salħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Jien kull met ngħidleku. There was unprecedented scrutiny. Yeah, get it. Fine for me. In sostanza, jekk kien hemm xi ħaġa ħażina, imnalla kien sar kieku dak l-iskrutinju. Imma jekk wara li sar l-iskrutinju ma kienx hemm. Allura mhux suppost xi ħadd jgħid isma' il-da saqsejnieh, investigajnieh, provajna minn hawn minn hemm kullum kien assedju anka waqt il-mamma mija b'kampanja ta' ftit ġimgħat. Imma ma riżulta xejn ħażin. Allora dik ma tgħidix kieku inti. At the end of it, korrettezza? Mhux hekk. Imma speċa jien mir-rapport li qrajt, as-saċ. Tipo hemm tnej hemm għax kien hemm qatt fil-fatt ta' affarijiet li ntqalu dwarek. Fuq di tal-imġar development speċa kien hemm din speċa din l-istorja u inti speċa tinterpreta kif trid fil-verità. Ħafna nies interpretawha kif qed tajt inti. Għax il-mod kif Jien kif qed ninterpreta skont domanda. Kif tkellem tissa l-ispeċi qisu mamma mija kien hemm biża jew periklu illi agent li jkun vulnerabbli għax hemm an unbalanced jew very aggressive sort of risk jew whatever. Eħli minħabba l-escalation tal-bank u naħseb in-nies jibdew jaħsbu li hemm dik il-possibilità. Imma inti meta inti fil-medja issa tista' tkun artikolist li tikteb x'taħseb u tista' tkun ġurnalist li tippubblika l-fatti wara li tirriċerka. Meta mbagħad tidħol fiha u tara l-audits u tara l-affarijiet, titmbagħad tgħid x'ir-riżulta għalek. Tajt ismajn ir-riżultati. Li dan hemm tant proprjetà, tant dejn u allura the cushioning or the leverage is normal, is decent. Eventually, in retrospect, it certainly was, because it was paid. Yes, but what I think what Daphne was pointing at was... Mux għed nsemmi. Yes, minn parti waħda tal-medja. Imma speċa li l-ġurnalisti kienu jippuntaw li dak iż-żmien bħala raġuni għalfejn għandna niskrutinizzaw. U għawek minn nixnajt li forsi jista' jkun kien hemm skrutinju fuq jista' jkun speċa dibattibli. Però li qed ngħidu Jiena tiddejjaqni. Li ġimdejjaq. Fuq għadi. Sekonda, ma ħan nispjega għalek, speċa dak li kien jirrevolvi madwaru kien il-fat li il-bank skala il-mod kif kienet iġib ruħu ma l-imġar developments, consolidation of debts, u fl-opinjoni tiegħi li għamlilkom garantors, għax qabel ma kontux jiġifieri da xi ħaġa kien hemm, xi taħdita bejnietkom kien hemm. U dik kienet li speċa il-ġurnalisti kienet jippuntaw li jgħidu isma' dan il-lom mhux qed jiġi serviced kif suppost, inħarsu lejh
Naħseb di kienet, apparti li kien hemm speċa wkoll għamilt żewġ qarrijiet. U semmek m'hemm xejn ħażin illi inti staqsi u tara, meta mbagħad jibda jirriżulta illi wara dik l-analiżi hemm serħan ta' moħħ, hemm komfort finanzjarju. Allora ma tgħidix ukoll. U għalfejn, it's a question, Alex għasejtek semmili politiku ieħor, ta' persuna waħda biss, m'għandux ikun ta' kulħadd dak l-iskrutinju. Mhux hekk? Ifhem fuq Bernard Gregg sar skrutinju wkoll fis-sens ta' naf li speċa kellu l-istorja kollha tat-taxxi li ma tħallsux ma rriżolvewx ma opak għana għaraf moħħi dik l-istorja għada. Umbat kien speċa dawk iż-żewġ tqarrijiet li li speċa fuq dik it-telefonata famuża ma' defni inti għattela li kont se tagħmilha kont se speċa tikxef il-karti la darba s-sirkap. U ovvjament aħna l-koll irduk li tikxef il-karti qabel ma' s-sirkap. It was a very honest reply. In this very short time frame of electoral campaign. Sforz impressjoni. Biex inti tiqaf, biex tiqaf inti u tagħmel. Mela, inti taf xi tfisser biex tagħmel audit fuq kollox. It takes time, it takes meeting. Waqt il-kampanja propju. Which wasn't a necessity. It had never happened. With no one. Ġvida mux kienem requirement jini għad tisma. Jien mus sanamlu. Da. Ek, ħarġet dil-inizjattiva. Dal-iskrutinju li kont qed ġarrab, dal-iskrutinju li inti tħoss huwa inġust milli qed tgħid. Le li huwa inġust fil-kuntest li sar miegħek biss. Imma if there was no requirement. It was created in yes, the middle. So nagħmlu għalfej d-opponini, qed ngħidlek inti tħoss li dak l-iskrutinju sar fuqek u kien inġust għax ma sarx, eżatt, għax ma sarx fuq ħadd ieħor sewwa. Issa dik l-inġustizzja kienet parti mill-rabja li mbagħad kont eżibixxi meta kont titkellem? Kiex li kont qed tħoss li inti qed tiġi vittimizzat? Ifimni, tant ikun hemm pressures f'kampanja daqshekk intensa u daqshekk qasira, naħseb xi mod jew kollox jikkontribwixxi, naħseb. Jekk hux dik jew oħra jew flimkien, imma da jkun hemm intensità kbira illi mhux dakinhar biss tramite esperjenza politika ikun hemm affarijiet mhux illi jirrabjawk illi jweġġawku. Mela attakki. Ma l-weġġa kif tesprimiha mbagħad. Mela attakki feroċi fuq it-tfal. Mhix ħaġa li tweġġa. Din li tinsaqsik fuq ovvjament. Illi tipo il-medja tista' b'mod strutturat, mhux qed nitkellem fuq il-medja issa. B'mod strutturat ikun hemm min jigdeb jimmanipola u jattakkalek illu lidek għax inti qed tipprova tagħti kontribut politiku. Dik kif saret, eżatt. Meta tajt li sar mod strutturat jattakkalek illu lidek. Saret b'diversi modi, jekk mhux. Għanet ngħidu dwar daw il-famuż messaġġi tal-WhatsApp li kienet iduru. Ċirkolazzjoni u kidbiet u filmati. It was a very, very, very intense period. Illi ejja ngħidu illi inti kollok il-reżiljenza u s-saħħa morali illi tikkombattihom. Ma tfal tkissirhom ta' it-tfal tkissirhom. Kemm tħossok u ikollok it-tfal li jiddistanzjaw mbagħad minnek minħabba fek. Irrikonċiljajt imma magħhom? Imma l-weġa hemm tibqa', imma il-ferita hemm tibqa' u il-progress tiegħi fil-politika mill-punto di vista ta' tfal illi f'moħħhom jirringrazzjaw il-kbir ħanen Alla illi at a certain point in time dik il-pressjoni ma baqgħetx jew ma bqajtx iċ-ċentru ta' attakki minn kollum kien. Dik hija xi ħaġa kbira ħafna. Kont tħossok ħati li forsi ma kellekx iddaħħal il-familja f'dan Le, fis-sens li qatt ma għadditlek minn moħħok li aħjar għamilt il-konsiderazzjoni tiegħi aħjar qatt ma dħalt bl-ostra politika. Meta tlek unprecedented jien l-ewwel, ma kontx qed nirreferi għal oġġett biss.
Naħseb kienet hemm presidenti li jattakkaw it-tfal ta' xi ħadd sempliċement għax ħareġ għall-politika u jikdbu biex iweġġaw. Ġifieri ħsibt illi ħajkolli pereżempju inqas ħin, ħsibt imma illi jiġu kreati ċirkostanzi fittizji manipulati minn nies that they should know better illi intiżi biss biex iweġġaw it-tfal ħalli jekk imbagħad tkun lucky sil tiegħi. I didn't think that was part of the rule of the game. I didn't think that was allowable at all. Ġifieri kif jiena naħseb illi huwa moralment despicable meta kont qed nitkellmek fuq is-serqa tal-vitals, eċetera, eċetera, huwa għalija moralment despicable li inti tipprova tattakka mingħajr ebda raġuni it-tfal ta' xi ħadd għax qed jikkontribwixxi fil-politika. Ma nistax nifhem ma nafx jekk għandek xab titkollok din it-taħdita, jekk titnaqbżuha nistgħu naqbżuha. Li mhux qed nifhem spiċċa qajr dawk il-messaġġi tal-WhatsApp iduru videos u x'naf jien. Għax inti qed tgħid li kien hemm qisu dal-attakk koordinat li kontra tfal tiegħek. Marriċ. Li hija xilja serja. Marriċ nidħol fid-dettall għax nerġa' niftaħ il-ferita lilhom. Marriċ nidħol fid-dettall. Imma meta jibda jinxteret materjal illi fil-ċentru tal-fokus tagħhom hemm huma, ovvjament illi jattak fuqhom hu. Fuqhom u. Ġifieri inti pretendejt li min irċevihom dawk il-messaġġi kellu jmewwithom hemm daqshekk. Min krehom. Daw ġew kreati. Clips kreati. Naf ma il-clips ġew kreati. Sens, xedula il-kelma imbabsin. Clips ġew imbabsin. Iva. Qed tifhem? Di qatt ma smajta jiena din il-verżjoni. Ċili tkellem dwarha fil-pubbliku? Forsi fid-dettalli. Jiġifieri dawk il-clips mhumiex safqajt li moħħi minn għax jiena kombinarija li dak biex ta' kontu qed tilletikaw fid-dar affarijiet li jiġru. Xi ħadd kellu mobile u eleġġa li ħajfilmi għal missieru ta' adolescenti naqabaħnan u ħajxerred dal-video biex ipatti għaddedi. Jiġifieri inti tagħli mhux hekk ġara? Le. Ma rridx nidħol fid-dettall għax ovvjament tiġi pubblikata u ovvjament għandġa niftaħlhom ferita. Però ngħidlek u nurik, anzi. Wara. Ġifieri wara ħaturin il-video oriġinali. Nurik li spjega eżattini. U taf min għamela ħaġa. U x'set biex tkun konsegwenza ta' dak l-għarfien. Biex ma tweġġax it-tfal xejn. Infakarkom din it-taħdida, din il-poddata miġuba li ħbib tagħna tal-Maypole Jobs in Malta, Derek Meets 9986-6425 jekk tixtieq li ġibilkom ix-xirja fuq l-adba, Credit Info, kif ukoll Browns, Welby's Kutriko, eCabs, Garmin, tinsewx nislu l-app tal-Vimove biex tgħinu f'din il-kampanja tal-Breast Cancer Research, kif ukoll Festival tal-Ktieb fejn ħankunu qed nagħmlu podcast live, grazzi wkoll lil Spunt. Komplejna. Weather's original. Għandar darra salla, sebsib. Kien għamil ħabta Faris Bartolo kien imur jaqra l-aħbarijiet, mux l-aħbarijiet, għaw jaqra l-gazzetti insek fuq ix-xandir. Bit-tofija? Bit-tofija, u konnu ħugost nisimaxu vera jgħamil analizi tajba kien. Imma kull nofs paragrafu. Ma, kon għaqbadni fuq speċ ta' l-iskrutinju tijak tal-medja, mbagħad isu speċ ta' ħadna din id-digressjoni lejn is-sitwazzjoni familjali u speċ ta' li kien hemm dan il-moment li kien pjuttost ikraħ fej iżefnu anka l-familjali fin-nofs. Ovvjament il-medja
segwit dak li kienet jiġri. Jiġri anka meta kien hemm meta intu kien frittu. Biex da ġiet irrapportata fil-medja. Salim livell tħoss li l-medja għanda tiskrutinizza persuna pubblika? Probabilment sal-livell illi dak illi huwa relevanti fil-funzjoni pubblika tal-persuna. Idealment minar ma jkun hemm ebda linja li tiġi oltrapassata tal-kattiverja. Jew tal-rispett tal-inqas lej il-ħajja privata li jrid jibqa' xi parti ta' ħajja privata ta' individu. Ma naħsibx li hemm hard and fast rule li tista' tapplika, imma jekk inti tqis xiġri anke b'mod ġenerali u forsi x'qed jiġri llum, naħseb jisom ikkalmaw ftit l-affarijiet f'dak li huwa mhux skrutinju għasens ta' rendi kont ta' emilek, imma li mbagħad ikun hemm il-linja li tinqabeż b'mod li tkun evidentement intiża biss biex timminak tweġġa jew tagħmel il-pressjoni sempliċement għax it finds tħoss li kien hemm xi ment li nqabżet dik il-linja miegħek? mhux darba naħseb. Semmejna diġà episodi, m'hemmx għalfejn qod ngħid oħrajn, imma naħseb illi kważi huwa paċifiku llum illi kien hemm ħafna istanzi illi mod jew pubbliku jew parti pubbliku għażin għax inti tista' tippubblika xi ħaġa mbagħad tista' tibda xxerret u tqassam u tagħmel. Ġifieri iva, it's a very simple answer. Ma taħseb li ġifieri tiposa l-livell li intu u l-mara ma tkunx flimkien dik speċjalik orrajt li nkunu nafu, li mhux orrajt li nkunu nafu. Tixa partikolarment jekk tajt li da tixrid ta' dawk il-videos kienu videos follows, spiex ta' krudi nkun infurijat u naħseb kieku. Jiena meta għattilhom isma' nagħmel x'isma' ma' jidrin dalija, podcast ma' jidrin dalija. Fost ħwejġ oħrajn kien saqsih fuq tal-ħawab. Tixa tina għara l-istorja min-naħa tiegħek. Very simple, jiena kont avukat. Sewa. Kelli diversi klienti, wieħed minnhom kellu proprjetà Londra. Sewa, Mbagħad krija, mbagħad xi ħadd ieħor krija lil ħadd ieħor, eċetera. Ma kinux klienti tiegħi. Kienu klienti ta' ħadd ieħor. Kienu klienti ta' Kellhom l-avukati tagħhom, mhux Mela. Jiena kont avukat ta' persuna Maltija illi owned a building in London. Kellu diversi le da binijiet fil-verità. Kellu Relevanti. portfolio da, zaħir ta' binijiet. Ma nafx kemm kellu eżatt, ma jiena kont involut f'waħda jew tnejn li assistejtu madam xirija ta' proprjetà. Kemm kont tafu l-klient inti? Kemm kont familjari miegħu? Kien klientu bħal oħrajn. Ma fis-sens li inti kont id-direttur tal-kumpanija. Fid-dinja tal-avukati. Dak iż-żmien kienet normali. Kienet normali li da. Ġieli kienet issir. Ma this is a property, a company owning a property. A company owning a Owning a property. property. So a company owned the property. Umbat krewa il-John Mallija. Il-John Mallija. John Mallija kreja lil ħadd. Inti tippreferi ma semmix ismijiet għalhekk Għax huma affarijiet ta' klienti, mhux tiegħi. Ok. Mela, kien huwa il-persuna oħra. Kreja lil John Mallija. Mela, property A li kienet Owned by my client. Kreja lil ċaħat, Mr. A. Mr. A. So, Li kreja lil Mr. B. but Mr. B also happened to be the brother of your client. Jew Mr. A. Relevanti ma kellu l-avukat tiegħu. Ma Mr. So, dik il-bniedem li jumbat eventualment kien xismu għaw. Li kien għamel burdel, bazzikament. Kien hu l-klient tiegħek, korrekt? Ma naħsibx ma jirriżultalix. Għax fir-realtà mbagħad il-Pulizija Ingliża kienet investigata x'jiena f'waħda mill-kondizzjonijiet tal-kirja kont niżilt li ma jintużax għal skopijiet illeċiti. Sewa.
U meta konna skoprejna konna ħadna il-passi biex fir-realtà jitkeċċew l-inkwilini. Biex jiġu żgumbrati. U l-rwol tiegħek speċa. As a lawyer. Imma inti. Għall-argument ħalli fehmek, ħalli nagħmlu ħafna iktar sempliċi. Qatt smajt b'xi avukat tal-kriminal. Tajjeb famuż Malti. La ħareġ fil-politika. Li, sorry? La ħareġ fil-politika. Franco? Iktar, kbar, tajbin, ħafna. Giulio? Iktar. Fl-antik, mhux hekk? Għalfejt nagħbu dil-logħba, bro. Tfisser li daw l-avukati jekk kellhom klijenti tagħhom li kommettew reati kriminali. Kellhom x'għażmu huma. Le, naħseb speċta li kienet jiġi skrutinizzat. Il-parteċipazzjoni tiegħi. Il-parteċipazzjoni tiegħek kienet. Avukat. Imma l-avukat, speċa jissema wkoll dan il-kont ta' Jersey li kien isejjaħ lilek personali. Intqal, imma ma kienx isejjaħ lilek dan il-kont. Jiena dejjem saqsejt jew. Tlabt illi tinġib xi prova minima li kien hemm xi kont li jien b'xi mod użajt ħażin. Le, kien hemm jew ma kienx hemm kont, mhux qed ngħidlek użajt ħażin jew mela. Ara żgur li huwa żgur wada għax qed nitkellmu fuq over 20 years ago sawa. Li huwa żgur wada. Da ma kienx proprjetà tiegħi. Il-klijent tiegħi ma għamilx użu ħażin minna, il-klijent tiegħi qatt ma ġie investigat. L-inkwilini li s-sab inkwilini li ġew investigati kellhom avukati tagħhom, inkluż avukati Maltin. X'għandi x'inaqsam jien? Ma sax nifhem. Għax inti b'xi mod imma spiċċajt fiċ-chain of għax inti b'xi mod spiċċajt fiċ-chain of distribution of. No, I didn't. Let me finish and then tell me where I'm wrong. So li min kienet jiġbor il-kirja li effettivament mbagħad trina nafu ma kienx kirja, jew polizija sar jafu ma kienx kirja. Kienet jibgħat il-flus ġo dan il-kont tal-bank ġewwa Jersey li tal-bank. Li ma jirriżultalix. Lilek le? Le, ma jirriżultalix. All right. Assolutament, ma jirriżultalix. Assolutament. Ġifieri da jiena avukat ta' xi ħadd li għandu proprjetà Londra. Right. Li krija lil xi ħadd li subleased to someone else. Hemmhekk saret l-investigazzjoni. Il-Pulizija Ingliża ta' mhux Maltija, Ingliża, Scotland Yard. Qatt ma investigaw il-klient tiegħi ħasab wara lili. Inti m'hemmx għamilt ħażini. Absolutely nothing. Min Credit Info tista' takkwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klijent tiegħek, ir-rati tal-kreditu, maniġġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet tan-negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info, inspiring confidence. Ġifieri dak inkollu fantazija li mbagħad speċjal flus kienet jaslu għandek u mbagħad kienet imorru ġużaw. Tajt li kienet kollha fantazija. Jiena qed ngħid li jiena qatt. Ma ħsilt flus la tiegħi, la tan-nies, la tal-klijenti, la għaddew tranzazzjonijiet taħt il-firma jew l-iskrutinju tiegħi li b'xi mod kienu illegali. Mhux f'din it-tranzazzjoni ta' f'ebda tranzazzjoni f'ħajti individwalment jew bħala avukat. Anzi, meta jiena kont għamilt kawża kontra l-Avukat Ġenerali biex inġib ir-rapport tal-Igrant u l-Avukat Ġenerali dak iż-żmien kien ukoll iċ-chairman tal-FIAU u jien kont qed ngħid l-Avukat Ġenerali kienet jiksir id-drittijiet fundamentali tiegħi. Il-medja ġabet illi l-FIAU hemm xi rapport dwari. U jiena ħadd qatt ma talabni biex immur biex ikellimni biex isaqsejni. U mbagħad qalu li ma għand il-pulizija da. Ir-rapport. U jien kont niċċallenġa lill-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien. Iwa, ibgħat għalija, jiena qiegħed jien Malta qiegħed mhux maħrub. Saqsini xi ħaġa, xi ħadd. U l-medja tibqa' tgħid li da investigazzjoni u jinsallum sakemm qed nitkellem miegħek hawn issa llum qatt ma batu għalija kellmuni staqsewni. Issa kieku għamil xi ħaġa ħażina. Ma kinux isaqsuni, ma kinux investigawni, ma kinux b'xi mod għall-inqas jgħidu l-isma'. Hemm dil-verżjoni tal-fatti, tista' ttina l-verżjoni tal-fatti tiegħek? Xejn. Il-pulizija m'għamlux il-pulizija Maltija, Ingliża, Internazzjonali li trid. Jien. Il-Pulizija Ingliża qatt ma kelmetek lilek? Of course not. Why? Għax jien kont avukat ta' owner
illi mbagħad jekk huma qasbis kelmu l-klijent tiegħek kelmu lili. Imma fem minnhom kien hemm din l-akkuża minn terzi persuni li inti kellek minn dan il-kont li kien isejjaħ lilek, kellek tgħaddi ammont ta' flus li kienu 1.4 million Naċċertak sterling. illi la kelli kont bi flus to billion u mhux millions u hundreds of xej. Qatt u ma. Imma xi ħadd kien talabhomlok le daw il-1.4 million, min kien talabhomlu daw il-1.4 Dak million? kien hemm. Meta konna qed nagħmlu l-azzjoni biex niżgumbraw, kien hemm l-inkwilin li b'xi mod qal li da ħallas il-flus u ma waslux biex ma ħallas pratikament. Ma kantix qasam jien. L-inkwilin persona B li kien hu il-klient tiegħek kien qed jgħid li inti kellek tgħaddilu 1.4 million kif wasal għalija? Naħseb għax issa għadda żmien imma kieku għat li kont iġib il-karti miegħi għax kont ippubblikajthom ukoll il-korrespondenza jien. Da qal isma' jiena tiġà ħallast tipo għalfejn qed tgħidli biex narġa' ħallas ħaġa oħra eċetera. Ma dik kienet disputa bejn klijenti. Fimt ġifieri jien l-akkuża prinċipali x'kienet. Di again akkuża serjissima li jien kont involut f'money laundering. Ma kontx. Kif nista' jien qatt naħseb il-flus jekk il-flus qatt ma kienu taħt il-kontroll tiegħi, qatt ma ġew fidejja, qatt ma kont involut fit-transazzjoni jien. Absolutely. Fimt ġifieri presumption upon presumption, misrepresentation upon misrepresentation. U tajtek l-eżempju tal-avukat tal-kriminal. Biex għax iktar forsi jifmu għan-nies, illi jekk avukat għandu klient tiegħu, issa il-klient tiegħi qatt ma kien akkużat b'ebda wrongdoing. Il-klient tiegħek ġieli kien akkużat b'xi ħaġa li għandha x'taqsam ma' brieda, l-kriminalità. Xej, la money laundering, xej, nothing. Ma anka kieku kien, ġibet għandu x'aqsam l-avukat. Mela, la jisek il-kelma hija sabiħa briedel. Kien hemm triq f'Malta, li kien hemm ħafna briedel, mhux hekk il-gżira. Ġifieri is-sidin tal-proprjetà, l-baronijiet jew il-knisja jew min kienu, ġaru m'għandhom x'qasmu. Jew l-avukat tagħhom. Ovvjament l-avukat tagħhom qed jagħmel żball kieku qed jagħmel żball qed jagħmel att kriminali. Kieku kien involut. Li kieku qed jieħu transazzjonijiet finanzjarji u jassisti biex issir it-tnaddif jew it-tindif tal-flus minn attività illeġita li jien qatt m'għamilt. Di kienet xi ħaġa li mbagħad baqgħet tagħmel li ħsara x'baqgħet tissemma. Kif qed għadhom isemmu ili? Għax kien ġie allegat. Imma x'kien l-użu ta' dak il-kont li kellek Jersey għalfejn kontu. Jien ħadd murini tal-kont. Ħadd sal-lum għadni jien. Jien dak iż-żmien ta' l-ewwel ħaġa m'għamilt. Kontrajt kif għamilt biex nara x'kuntat nistansi, jien qatt ma mor ġo bank l-Ingilterra, qatt ma dħalt f'ħajti la Jersey, la Londra, imkien. Biex insaqsi u niftakar kont ħadd recording dakinhar li ħarġet dil-aħbar, isma' xi ħadd forsi fetaħ xi kont jew hemm xi kont jew xa. U tlabt biex jekk inkun naf inkun nista' nura jiena I cannot prove a negative. Jiena nista' nipprova li għandi xi ħaġa. How can I ever prove li m'għandix xi ħaġa? And I tried to see għax kieku kien hemm jew sibt. Starija ma' il-Barclays u naħseb rid. Jgħadux ma daqas ma kien klient tagħna. Imma jiena meta ċċekkjajtu u rajt u jistemmen għall-pulizija kiridu. Mhux hekk illum il-ġurnata, it doesn't take much at all. Li ma saritx. U studintu ċellenġaj tal-darba darbtejn lill-FIU l-Kummissarju tal-Pulizija. Continuously ta'. U sal-lum, minflok jingħad illi da qatt ma rriżulta xejn, jibqa' jingħad illi ġie allegat. Imma ma dak fair. Is it fair? Jien allegajt li ntamil xi ħaġa. Għal snin twal qatt ma jiġi provat xejn. U nibqgħu ngħidu għax hekk ġie allegat. L-iżventura tal-ħajja pubblika hu. Ja le ma jrid ikun hemm linja jew miżin jew kejl ta' korrettezza. X'inhi dak il-fismu? Mhux qed nara ġifieri. Ma, unanimous direct, ma naħseb dik sempliċement il-formula ta' meta Adrian kien direttur. Jalla konċ. Ma, it is resolved. Dik jalla konċ. Jalla konċ ħriġta jew pubblikajta jien. So, roughly 500,000 deposit account account linked to Soho. Min fej riżultat. National Party leader
Mela, għattara dik il-headline, tant kemm kien hemm. Together with lawyer Joe Giglio yesterday presented documents allegedly showing falsified signatures on bank transfer documents to the police commissioner. Scroll Sawa? down. Le, minuta, ħalli dik. Aqra news xini. Roughly 500,000 deposit into Delia's Jersey account. Il-title, ekku, u aqra ta' wara. Okay, I'll read it, which is Nationalist Party leader together with his lawyer Giglio yesterday presented documents allegedly showing falsified signature on bank transfer documents. U li min news, il-headline. Għaskon naf bijadi tal-lajta Which is the news? One is the allegation, and the other one is the fact. And the headline is the allegation. You're both making allegations, emmek. I didn't. Inti għet namel l-allegazzjoni li dawn huma ferem falsifikati. Imma jena ħad dokumentazzjoni. Għet tamel allegazzjoni, inti mortant il-kummissarju, għet nifem sew, inti mortant il-kummissarju. B'dokumenti. Dokumenti, u għet tallega li daw il-dokumenti. U fejnhom id-dokumenti li Dan juru li il-dokument? Le. Fejnhom id-dokumenti li juru li jien hemm xi flus fismi. U li jien xi transazzjonijiet. Ħareġ dokument wieħed ta'. Da dokument xinu għadel? Dak il-famuż l-ewwel dokument li kien hemm fitra li kienu batu. Kabru jek joġbek. Mela, L-avukati- strictly private and confidential, Dr. Adrian Dalia, fax number, whatever, tella. We write further to our recent telephone conversation in respect to the above manner. We are instructed that our client was instructed by blah, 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 to pay rent for a number of properties in London to a bank account in your name. So, ġvira għak il-klienti għu għet jgħajt. Il-klienti għu għet jgħajt, sekonda. Il-klienti għu kienet jgħajt. ħaniftakar minni biss. Nizzil li ħanara minn kien bada li. All right? Għal-mineti għax, rrit niprofa niftakar għal-mineti. Kabbarna għal it-tnejet imbatu. Mela, erġa tella ħankomplu għala għolla. Mela, we understand that over a period of about 3 or 4 years, the sum in the region of 20,000 was paid every month into Barclays International Jersey bank account 806 whatever. Dak il-kont għad kien tijak? Assolutament, da għat ma smajt bi. Ġviri, l-allegazzjoni minna u bdiet, ġviri, l-allegazzjoni bdiet minn dawn li ħarkuk u għet jgħidu. ħat ma ħarrekni, Ġon. Mux għet jgħidu. Ox ħarrek. Da, kienem min għandu jati, min kien ġi investigat. Illi da, għet jipponta subajħ. Għet jgħamil counterclaim, le da? Ma għad ma millam kien, xlifni l-tra, l-imbaddaw kħeċċaw l-avokati tijaw. Ġifiri, għawek għet najdu, din il-counterclaim ma saretx fil-qorti, saret. Da marant avukat. Għallu xikteb, kiteb un bat l-avukat, t-twara kħeċċiħ, kontrajtom li traw koll. The companies now allege that money paid into your account was never forwarded to them. The companies are seeking to bring proceedings. Absolutely not true. They never did, they never wrote more. Those lawyers actually fired their client. All right, okay. And Can I you published this. verify what he's saying, that the lawyers fires the client? And ġifiri, okay, I understand what happened. I published it, What u minn għalija special? kien journalist. Daw kienu double tenants. pager. Daw kienu tenants. Mela, waqt li s-sit li kont nidera li jien, kienet tifittixhom, sombat id-dettalli nsejti da klient fost viżibilju ta' 20 senilu. Jew biex jizgumbra, jew biex jiġbor xi flus li baqalu, dawn għamlu xi ribatil. Ġifieri veru għax għamlu ribatil. Ġifieri fejn ma jġibux. So, Mela dan mbagħad sussekwentament kien hemm a point in time fejn il-binalija Times kienu kont studentom u rejtom id-dokumentazzjoni kollha dik one document out of Visibilju u we went through it step by step. U kienet l-ewwel darba li kienu ġabu double pager u l-headline kienet Delia shows hard evidence li whatever kien rawhom il-ġurnalisti ta' Times sewa. Jekk Minister żball Kit madux xaħdem magħhom. U spjegajtlu maħal-ħin, bispjegajtlu, ovvjament bid-dokumentazzjoni fidejja, għax kont studentom jien il-medja, biex nuriħ ġara ma ġarax. Imma li
għalli ma ngħidx dak il-tali u it-talin, eċetera, xax tant kemm kien hemm li they try to jump on the bandwagon, jibqa' xi ħadd jinsisti illi jien għamil xi ħaġa ħażina meta ma għamilx. Meta m'hemm any minimum shred of evidence illi xi ħadd investiga, illi xi ħadd fittex. Ġifieri kieku da kien hemm xi ħaġa imma miżerjament minimament missewwa bniedem ma jagħmel azzjoni. Ġifieri. Il-fatt li da ma ħarkekx u li l-Pulizija Ingliża ma kelmetekx. Mhux li biss, imma that's what I'm trying to accentuate. Ara kemm il-farri. Laqas il-klient tiegħek. Okay, so, la għadin, ħanabdu naqra. ċilu? Da, inti jħtajt li speċa daw duma l-agġettivi kol. Għax ironikament, xinja niftakara di, għax ironikament fil-li speċi millions in debt, fil-li having millions in the account, għax it-nejn jinġejt akkużat, li mejjed bil-ġuħ u li miljonarju. L-estremi kolla għawdejt. Bela, Defni, smajtek tajt li biexa di tal-bicċa blogger kien zbal gravi spiex, Mux darba, u publikament tlabt skuża l-darba darbtejt li darbit. Xtaq dak il-ħin, spiex ximmotivak biex tajda dak il-ħin? Ma nistax niftakar eżatt, ovvjament il-moment xikun għaddej minn moħ. Pero żgur illi kien periodu ta' pressjoni kbira, stress qawwi u attakki ġej minn kollun kien. Ta' akkużi li naħassejt illi they were mhux eżaġerati imma absolutely untrue illi mbagħad ma għarafx illi nirristrejnja il-mod kif irreaġixxejt. Imma li jien xi ħadd b'xi mod mela illi jiena money launderer. Absolutely not in a million years would I do it for myself or for someone else. Reputazzjoni ta' avukat ta' 25 sena dak iż-żmien inexepibbli qatt ma kelli ixxu darba mal-ġustizzja. Ekku, ma l-daqwa ta' xiex mal-politika. Illi b'xi mod jien, issa kienu qabdu episodju anka fil-futbol, li jien kulħadd jafni fil-futbol niġġielet kontra l-korruzzjoni fil-futbol. U b'xi mod illi jiena naġevola l-korruzzjoni. Illi jiena Trojan horse ta' Joseph Muscat and I sit with Labour. Bħiġfir minn kollox. Mela fuq it-tfal, fuq il-familja, fuq il-money laundering, fuq drogi, fuq prostituzzjoni. Il-bicċa blogger kien kulminazzjoni ta' daw. Mux għet nġustifika, menti għat li speċi xwaslek biex. U meta inti tkun f'sitwazzjoni mbagħad taħdik il-prezzju mhux illum minn retrospekt bil-kwiet, ġorbu l-kafe u l-ilma u da. Fimt, ma għarafx illi jena I rise above it u xorta nibqa at that particular moment in time. Għalfej kien żball gravi? Għalfej tħoss li dak kien żball gravi? Għaxum bad baqa jkollu l-ewwel naħseb bħala politiku kontadni ma tallimx kif tibqa' lura biex tajt ċerti affarijiet. U jista' jkun għadni sal-lum ngħid ċerti affarijiet illi forsi politiċi għażlu li ma jitlumx fiha. Taf kif you don't need to really show and demonstrate what you're passing through. Użom da isu l-alter ego shielding yourself. Li tkun iktar strateġiku għattajt. U forsi għadna ma tallimx bizzejiet ukoll. Jew m'għandix l-abilta li nagħmilha u forsi ngħid affarijiet anka xi minn qed jgħidu ma speċi dan qed jikkritika l-partit tiegħu stess pereżempju. Jiġifieri kien żball gravi. Insomma, jien ma nistax inqis jew għasandi għalfejn u kemm kien gravi, imma żgur illi jekk jiena b'xi mod
attakkajt il-personaġġ ġurnalistiku fil-medja m'għandux isir. U għamilta. U dispjaċini u tlabt skuża. Għal darba darbtejn 3 darbit. Kien minn kien. Li qed nipprova nażara liħ miegħek huwa x'jagħmel dak żball, jagħmel dak żball il-fatt li kellu effett. Le, dak il-konsegwenza. Eżatt, huwa konsegwenza. Le, inti allora jiddispjaċini, allora nkun qed jiddispjaċini għalija nnifsi. Mhux hekk. Fejn hu l-iżball? Inti l-ewwel saqsejtni. Il-medja għandha tiskrutinizza l-politiku? Iwa, x'taħseb għat li fuq il-medja? Mhux jien, x'naħseb fuq il-medja x'aħsbu fuqi. I am the public figure. Ġifieri fil-public realm. Dawk li jiddeċiedu illi jitilqu bil-komfort tal-privatezza u jrendu rilhom infushom fil-pubbliku għax politiċi, jridu jaċċettaw l-iskrutinju tal-medja. Issa xi minn daqqiet tkun ġentili, xi minn daqqiet tkun ibsa, xi minn daqqiet tkun feroċi. U mhux bil-maqlub, il-medja tiskrutinizza il-politiku, u mhux il-politiku jiskrutinizza lill-medja jew. U dak il-żball oġġettivament. Jiena, I should have contained myself better. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ftit tal-jiem oħrajn ħanfakru il-5 anniversarju mill-assassinu tagħha. X'i fisser għalik dal-moment fl-istorja ta' Malta? L-anniversarju jew mhux l-anniversarju naħseb the tragic brutal assassination itself. Ifisser jew ma jfissirx, l-anniversarju huwa t-tifkira u l-ġlieda li tkompli. Għax unfortunately il-partijiet tal-eżekuzzjoni li s'issa isna wasanna, imma the mind behind the mind, or the mind behind the hands, għat memx ġustizja. Still fighting for justice there. Kont kellimt, ovvjament dak minn biktar emozjoni tempo verġinew. It's tragic when it happens, to whom it happens, to the family, first and foremost, her and the family. Imma mbagħad ukoll in-nies kollha illi jgħixu dik l-esperjenza bħala ċittadini tal-pajjiż illi b'xi mod jew ieħor u llum għandna kundanna mill-Kummissjoni illi fliet dak li ġara illi kien hemm responsabilità u nuqqasijiet tal-Istat. This is not now a political opinion ta' Idrin Delija jew tal-Partit Nazzjonalista jew ta' xi soċjetà ċivili jew tal-familja tagħha, imma il-Kommissjoni li kienet ġiet mamula biex tiskrutinizza dak li ġara sabet ħtija tal-Istat. U kull mewt hija traġika fejn nifisha. Meta tkun pubblika, tkun ta' ġurnalist, tkun ta' om, il-levels of sort of tal-gravità tagħha they are magnified. Il-ħasra hi illi mbagħad ikun hemm ukoll ħafna insensittività mhux politika issa mhux mill-politiċi ta' nies illi jużaw jew qasbis jarfu l-umanità f'da kollu. Ġri hemm il-parti tal-ħażin, tal-ħażin tal-istat, tal-ħażin tan-nies, tal-kriminalità, the barbaric part of it. Imma mbagħad anke l-insensività ta' settur sħiħ ta' poplu li anke sal-lum jitkellem dwarha with a burly humane sort of manner, which is sad and also a reflection of society. What does it reflect about society? It's not an easy question, imma illi political with a small piece, not party politics, but definitely was a political persona. Mux politika għax
maċċo partit imma għax politika fis-sens iktar wiesaw. Illi minħabba li inti ma qabilx ma' xi ħadd tifraħ bil-mewt ta' xi ħadd. I'm using a correct adjective, eh? Is a very sad reflection of society, I think. Li again, waħda minn dawk l-affarijiet li jenna ngħidlek qas nifhimha, ma aħseb wara kemm kapaċi nispjega. Mal-familja ta' Defni ġili provajt tirrikonċilja? Nista' ngħidlek li provajt fis-sens li anke kont mort fiżikament jien kemm fl-immedjat, kemm ftit wara viġil mhux waħda jew tnejn u darba minnhom anke biex inqiegħed ġest ta' fjuri, eċetera, ma it didn't turn out so well. U kien hemm episodju li għamilt ġest jien ma tantx għandi għalfejn insemmih imma partikolarment mal-raġel tagħha li kont nafu bħala kollega għax avukat ukoll, imma sem nista' ngħid. Jien minn ħati għaj, ovvjament, u ma jista' jkun hemm xejn dirankore, assolutament, ma nifhem il-sensitività tal-materja, ġifieri. I wish I could. I wish I could. All right, bro. Qabel ma nagħlaq umur għal-biċċ tal-patruni, nixtieq naqra rendi konti jak fuq situazzjoni preżenti mela ħanra saqlu l-majk għax Mikiel ħajtiħħas ħazin fis-siġġun. Mela. Kemm il-majk taqbdu hekk u ta' eżat puntaħna għalek tajjeb. Yes, wonderful. Wux, ma. Naqta rendi konti ta' situazzjoni preżenti politika, fis-sens fil-bidu jingħatlek xina spex ta' ma nagħmilx l-għażliet tiegħi skont il-partit u naħseb li dik is-sezzjoni tal-popolazzjoni fil-fema tiegħi qiegħda tikber, speċa mela ħirġin minn elezzjoni u din taħdida kelli ta' ma' żewġ politiċi oħrajn ma' qatt ma' membri parlamentari u żgur qatt ma' ex-kap ta' partit. Speċa ħirġin minn elezzjoni fejn kellek id-doppju tan-nies li ma votawx, id-doppju tan-nies li votaw. Sorry? Iktar li ma votawx. Jekk dawk li ma votawx imbagħad li jħassru l-vot. Eżatt, għandek id-doppju tan-nies li ma votawx, għandek id-doppju tan-nies li ħassru l-vot, għandek id-doppju tan-nies li votaw it-tielet partit u d-doppju tan-nies li ma ġabrux il-vot. Kena l-Litchken voter turnout mis-66, għalfejn qed ngħixu f'perjodu fejn l-elettorat għandu għandu nuqqas ta' fiduċja. Disenchantment with the major political parties. With the major parties. What has led to that? One, mhux qed tiġi Malta biss qed tiġi fl-Ewropa kollha. So it's the democratization iktar mifruxa u allura n-nies li m'għadhomx sort of in-naċ wara ir-raj assolut u leader assolut tal-partiti, ġifieri id-dominju kien hemm żmien il-Knisja kellha dominju politiku. Beda jnaqqas naħseb spiċċa f'Malta llu. 50 sen ilu kemm. Dominju kellha. Ekku. Qed jiġi l-istess bil-partiti l-kbar. Barra pajjiżna twildu ħafna partiti iżgħar. Ġa Franza kellek splinter party, speċi mbagħad literalment overnight id-domina. Sissa ma rajniex dak il-fenomenu f'pajjiżna, ġifieri mhuwiex tal-iskantament. Ma qed tistenna ġifieri t-tielet qawwa. Mela tiġà twildet it-tielet qawwa. Inti l-ewwel sejħ lilek innifsek political atheist ma nafx użajt il-kelma. Dik it-tielet qawwa u ġifieri illi fej qabel kellek il-92-3% plus li dejjem imorru jivvotaw il-partiti tagħhom minn ġufommi dejjem hekk twilittu hekk immut, eċetera, qed tispiċċa. U għandek dan il-cohort kbir ta' nies illi minn għalija xi 70,000 proportionately it's a substantial chunk, illi m'għadhomx jiena blu jew aħmar. Qed jiddifidaw, qed isaqsu. Mhux taħseb dik it-tendenza ħad kompli tikber? Mhux naħseb
Statistically, I think I'm very confident that it certainly will. Is-żewġ partiti naqsu, it-tnejn huma. Il-Partit Nazzjonalista naqqas iktar mill-lejn. U inti kif tipperċepija di l-ħaġa bħala xi ħaġa tajba? Ejja, soċjetà iva. Xi ħaġa tajbu. Għax tfisser li għandna iktar independent thinkers, iktar nies li huma ma bdiet tintuża l-kelma. Political orphans, minna li għanti sejjaħt li l-għin nifsek political atheist, no? Political orphans, Di tal-il-tema politiċi ġili smajta. Is it a bad thing fis-sens inti għandu għalfejn ikollok il-sort of L-identità tiegħek tkun marbuta mal-partit? Forsi jiena idealment illi kollok elettorat. Illi kull elezzjoni kun xem bżewġ partiti ta' erba' detail għal-moment għas-saħħa ta' dan l-argument illi għajdu isma' fuq il-prestazzjoni tal-aħħar 5 snin, fuq il-policies il-ġodda, fuq issa jekk ikun hemm affarijiet li huma ta' valuri jew ta' prinċipju fundamentali, inti taf tgħid li jiena qatt mhux se nivvota lil partit ħammur lura waħda minn affarijiet li semmejna illi jiffavorixxi l-abort, pereżempju. Di prinċipju mhux għax jiena blu jew aħmar jew aħdar jew roża jew whatever, di prinċipju. Any party who dak jiena m'iniex kapaċi nassoċja miegħu. Pero eventualment meta n-nies jiġu biex jivvotaw minnu l-aqwa illum biex jgvernana fil-5 snin ġejjin, da mhux għal-dejjem, mhux reliġjoni jew familja, xi ħadd li kapaċi minnu l-aħjar, għalfejn m'għandux ikun hemm l-oġġettività illi skont il-prestazzjoni u skont il-proġettazzjoni li qed jippremetti dak il-partit partikolari tivvota hekk. I think it's healthy for a country. 100% naqblu. Alright, mela, ħana dus għal-patruni jistaqsu. Mela, Adrian Delija, inti patrun? Xatta tisazini? Adrian Delija, inti patrun? Jena patruna wahda għandi, Santalina. Il-patruna kbira. Santalina tħallas lek il-paga, Santalina. Tidħol għalija jekk li ma jħallasnix. U taċċerta li ħallasna l-eternità. Għalli għajdlek li mus superstizjus. New Age. Mela. Ma, insomma, le, issa l-list minna web patreon.com/jom għalli jitħol maħna. Naddu issa għal patruni jistaqsu miġġuba lilkom il-bibtana tal-Maple fejn tistgħu wkoll iċċemplu jekk għandkom mistoqsijiet dwar allerġix, ħobsu tajjeb għad-dieti tagħkom insomma kull xorta ta' mistoqsija relatata ma' tip ta' ikel li intom tixtiequ tixtru tikkun smaw, tistgħu iċċemplu fuq 22581 fejn tim ta' professjonisti lesti biex iwiġbukom. 22581. Better call Maple. Għalat laqna. David Grek li huwa mill-patruni tagħna, David Grek, meta tidħol Patreon inti mhux jekk meta. Hemm żewġ episodji vera tajbin għax aħna parti dan għamlu wkoll tiflil huwa għal Patreons biss fej jisumu spiex ta' mingħajr il-viżif. U David Grek bniedem analitiku ħafna u għamil żewġ taħdidiet miegħu fej nanalizza is-sistema elettorali Maltija. Biex l-ewwel għamilna skrutinju tan-numri x'ifissru speċa meta inti tibda tixtarhom mill-aħħar elezzjoni. Imma mbagħad ukoll isra għamil teżi żgħira ta' sistemi elettorali oħrajn ta' barra minn Malta x'nistgħu nisselfu minnhom, imma li konkludejna kien li aħna għandna sistema elettorali tajba ħafna, però mbagħad hemm ċertu prinċipji bħal kif nippreżentawha fl-edukazzjoni, kif il-partiti kienu naqra qarriqa meta kien jgħidu l-ek spiex ta' tivvota, spiex mill-wan sal-aħħar, spiex dak il-partiti jew liħor. Ma konniex qed inħadmu bl-ispirtu ta' sistema fiha nfisha u hemm xi ideat oħrajn. Ikollok ċans teħti twila vera kburi ħafna b'dik it-taħdida. Sejma minn ċejda nista' serba mistoqsijiet, imma tajba ħafna. Mela, David Grek jistaqsi. B'dawn id-divergenzi ta' ideoloġiji u divergenzi ikbar ta' opinjoni ma jkunx jagħmel sens li xi ħadd
jagħmel il-pass li jagħmel Domintov u jaqsam il-partit fit-tnejn, naħseb mela u qed fil-kuntest tal-partit tagħkom sewwa. Dakinhar wara żewġ elezzjonijiet wieħed mit-tnejn mitmewta naturali. Ma taqbilx li deċiżjoni hekk tista' tkun il-mod ta' kif l-ideoloġija center-right tista' iġġeddet lilha nfisha? Mela, nifhem dak li qed jgħid. Ċertament non spetta a me li nagħmel dak il-discerniment li jekk jagħmlu xi ħadd ma tistax iżommu. Ġifieri jiena għad nimmilita fil-Partit Nazzjonista għalkemm m'għadniex il-kap tal-partit jew il-kap tal-oppożizzjoni jiena għandi dekasteru li nieħu ħsieb u tlajt fuq żewġ distretti elettorali u għandi obbligu anka il-votanti u l-kostituenti tiegħi u għetu. Ma illi qed jgħid u jesprimi nifmu u fiż-żewġ partiti jista' jkun hemm min jarġa' jara irrespettivament jekk hemmx dik id-diverġenza x'jiena ċertu konvinti li anke fil-Labor hemm. Imma inti l-ewwel aċċennajt għaliha hemm ikbar il-lealtà jew ħalem ħabba li il-partit ma kif provatta inti, illi żommhom lura. Jien naħseb li fis-soċjaliżmu it can happen in any party, in any country, żgur mhux ir-rwol tiegħi li nikkompetux tajjeb jew ħażin, fis-sens it can happen jekk tgħidli xi darba tiġrix. Illum id-dinja tant tiġri dak li jiġri fuq snin, qed jiġri fuq xhur, dak li qed jiġri fuq xhur qed jiġri f'minuti. Tajjeb ħażin hawn history can tell, certainly not me. Ok, mela Kyle Ferriġi, matul dawn l-aħħar żminijiet il-Moviment Konservattiv Malta qed ibagħti biex jilħaq il-ġenerazzjoni il-ġodda. Fl-opinjoni tiegħek x'għandu jsir biex dan il-moviment jilħaq u jispira ġdid ta' żgħażagħ, hemm post idejat ġodda fil-PN li jilħqu din il-ġenerazzjoni u jekk iva, x'bidliet hemm bżonn fil-partit? Grazzi. Mela, il-bidliet li hemm bżonn fil-partit mhux biss fuq dak li qed isemmi il-Patreon. Ġobni l-kelma. Hija ta' mentalità mhux f'dik id-direzzjoni biss. Naħseb li hemm spazju għaż-żgħażagħ, naħseb illi il-partiti politiċi kollha kbar jew żgħar ovvja li jridu jagħmlu minn kollox biex jattaraw żgħażagħ, naħseb illi imma hemm mhux fil-Partit Laburista jew Nazzjonalista jew iż-żgħażagħ illum nibża li ftit jinteressa mill-politika. Fejn qabel is-soċjetà kienet iddur. Semmejtlek il-Knisja, ħafna realtajiet kienu id-dar, l-iskola, il-mużew jew il-klabb tal-social club, normalment ikun xaqsam mal-Knisja jew mal-Youth Center jew whatever. Weekend, forsi divertiment, ma paġevel, eccetera. Ma illum il-ġurnata, il-biċċa kbira ta' żgħażagħ tagħna ma jgħixux Malta. Ma jgħixux Malta. Cyberspace. Jgħixu cyberspace, metaverse, YouTube. Ġifieri ċert, nara met-tfalti iktar jafu fuq il-politika barranija dak li jiġri fuq YouTube u social media, fuq Malta. Ġifieri il-politika Maltija fejn tiġri? Jaraw in-nies Malti? Jaraw il-gazzetti Maltin? Tantem varjetà u informazzjoni, bombardament ta' informazzjoni mid-dinja kollha, illi mhux m'hemmx spazju fil-partit, il-Partit Nazzjonalista ukoll, imma naħseb it's not attractive any longer. Taħseb li l-interess huwa dilwit. U anka għax fejn qabel kien hemm u għen jista' jkun tajjeb ta' dipendenza mill-partiti ħaġa wara sa xorta għadna nargumentaw u ngħidu l-min taf u x'taf nepotizmu da kollu. Imma ħafna żgħażagħ illum jaħsbu that they can forge their own destiny. The pity is that a growing proportion of those that think that they can forge it abroad. Kif għadlek qabelu. Hemmhekk tkun il-piti. Ġifieri jiena l-preokkupazzjoni tiegħi mhux li żgħażagħ ma jkunux akkaniti għall-politika. Jista' jkun li għax m'għandhomx għalfejn, imma li jaqtaw qalbhom mill-pajjiż u jitilqu. Hemmhekk it-traġedja. Li jkun hemm eżodu ta' talent. Brain drain. All right. Johan
Zara, Johan Zara jistaqsi, have you ever accepted money from the Tomas Group? Absolutely no. Absolutely no. La fil-politika u laqqas qabel għax qatt ma kienu klijenti tiegħi l-argument. Qed nipprova nkun qed nwessa ħalli nkun Okay. Anżid. Għax ma nafx għalfejn identifika kumpanija waħda. Fil-politika have accepted money in Adrian Delija, qed nimmaġina for untoward reasons from nobody. But as naħseb mhux neċessarjament untoward reasons fis-sens Qed nifhem il-mistoqsija. Campaign financing jew affarijiet. Qed nifhem qed jgħid għalija personali. No. Alright. Għaz biex tfinanzja l-kampanja, per eżempju. No, absolutely not. U għaz biex tfinanzja l-partit. Il-partit ma nifinanzjax. Fis-sens li biex tiffaċilita l-finanzjar tal-partit, ovvjament. Da kien hemm mela, il-kap tal-partit ma jkunx u illi jimmaneġġja l-finanzi tal-partit, kienet ġiet mistoqsija din u ma nikwotax għax ma niftakarix preċiżament, imma kienu tħattu dwara il-financial officer tal-partit u t-teżorer tal-partit u kienu wieġbu b'mod preċis u assolutament jien, assolutament li qatt ma rċevejt u kienu qalu meta kien jew sa meta kien u bid-dati b'kollox historically. It's public information. Kienet Cremona, nixtieq insaqsi jekk madux imweġġa li madux kap. U jekk irreġġa lura l-arloġġ kieku ir-rotta ta' politikant kien joħodha mod ieħor. Jibda kif inhu issa sakemm jirbaħ ftit kredibilità imbagħad joħroġ għal kap. Fl-aħħar mill-aħħar minħabba la biss li huwa l-PN bħalissa jixtieq jerġa' jittanta xortieħ. Qed nifhmu xelwa kif għamilha l-istoqsija min. Idiosinkratika. Di mhux kwestjoni li tittanta xortieħ. Le, ma I am purposely raising il-gravitas tagħha. Ġifieri, it's a matter of speech kif għana. One ma tistax terġa' l-arloġġ, ġifieri spekulazzjoni. Two, would I do it over again? Yes. U ġibta diversi drabi for one specific reason. Because at the moment I had decided one of the major thresholds, jekk mhux se nagħmilha, I will live with the regret that I have not tried. Right. I am not afraid of failure. And when I used to motivate my players on football, I used to say, you can never, ever fail if you keep on fighting till your last breath. Meni għat ma nista' nitlef, jekk sal-aħħar nifsta ħajti, għadnet nġilet. Doesn't that sound a bit like non-strategic? No, qed nitkellem fuq issa xi kienet. Ara li arġajk tista' tara il-bidu. Mela, nix ninsaxi, jekk għadix nwet ġali ma dekx kap. Eżatt, kienet marbuta ma' emozzjoni, issa mhux ma' strateġija, iktar din il-mistoqsija. Inġifieri, dak is-sentiment li qed ngħidulek jiena bħala sentiment, mhux bħala strategy to succeed or not, imma bħala. This strategy to succeed, how could it have been better? Oh, 1001, no. And maybe there was no chance to succeed at all after all. Forse ma kienx il-moment tal-Partit Nazzjonalista, forse il-Labor kellu fis-sens il-perjodu tiegħu ma kienx. Imma li tiġri li speċa tmur minn direttament speċa l-uċċata tal-partit. Taħseb li ma kienx hemm option oħra li tidħol tkun parti mill-infrastruttura tal-partit. Mela. Il-festival ta' ktib din is-sena se jittella ġewwa l-MFCC bejn 23 u 27 ta' Novembru. B'aktar minn 50 eżibitur u kull xorta ta' kollaborazzjoni biex dan il-festival joffri xi ħaġa għall-familja kollha. Aħna se nkunu hemm qed nagħmlu podcast live u nitħattu ma' letteralment kulħadd. Ġifieri qed tkun mistieden tiegħi fuq il-podcast arani hemm fit-23. Saħħit. Kieku jien rrid insir politiku, kien hemm l-options kollha. Ma jiena ma qomx fil-qogħdu għal tirrid insir politiku x'inhu marrotot. Inqala u ġibtek fil-bidunet tal-intervista, that moment in time, that calling at that moment in time, u dak li jien ħassejt kien bżonn li jien kont lest li nipprova wettqu. Mela mhux jien nisma' kif ħanamel biex nasal nidħol propju u mbagħad sibt. Ma inti kellek it-tir kien jiena rrid kellek bil-fors kellek tir. Jekk tfajt li lek insir biex ikkandidajt ruħek, rrid issir il-kap tal-PN. Mela, no. Ma rridx issir il-kap tal-PN? Mela.
Esklusiv. Ħanibda bin-no, ħalli tibqa' no. Mela, mhux jien rrid insir il-kap tal-PN. Tifla qed tagħmel li jew. Għax kif tajda, int trid tissir il-kap tal-PN. U mhux inti qed loadja, you're loading it. Mill-ġurnata li jien bdejt naħseb, rrid insir avukat. Kelli 7 snin, 3 snin. Mill-ewwel ġurnata. Tidher fil-fatt, kompli. Ma stajx naħrab minn naqs kif ridt. Bl-istess mod, għat maħt jien fħajti irrid insir il-kap tal-partit. Bekkat l-ekle. F'dak il-moment l-ewwel inħala il-moment u mbagħad iddeċidejt li nagħmilha. Mhux l-ewwel iddeċidejt li nsir il-kap tal-partit u mbagħad inħolqot l-okkażjoni. That's what I was trying to do. Chronological correctness. Alright, imma at some point kellek ittir. Mela, fil-moment li ħadd id-deċiżjoni illi jiena nipprova nieħu dik ir-responsabilità, hemmhekk ovvjament kellek ittir. Inti qed tgħid li ċ-ċirkostanza ħalqet ittir ġo fik. Iva. Ekku, mhux bil-magħlub. Mhux kelli ittir u mbagħad inqalet iċ-ċirkostanza. Mhux kellek ittir u mbagħad inqalet iċ-ċirkostanza. Inħalqet iċ-ċirkostanza. Hence it could have never been illi tfittex avenues aħjar jew iktar strateġikament li jistgħu wasluk biex tasal. Għax mhux l-ewwel kien hemm ittir, l-ewwel inħoloq il-ħtieġa u jien provajt noffri is-servizzi tiegħi. I don't know how that happens, but okay. What do you mean you don't know how it happens? Għantik eżempju estrem. Jek inti qed tara xi ħadd qed jereq. Tmur tipprova salvaħ, mhux hekk? And then some may call you a hero. Or not if you fail. Mhux hekk? But you don't say I want to be a hero. U mbagħad tilqa' l-okkażjoni u tgħid jara xi ħadd issa ċans. Ġifieri inti tajt li kienet l-urġenza li fih kien jinstab il-Partit Nazzjonalista li nislet fik. Minuta. Mid-2017 jien ma kontx li nipprepara 3 xhur, 6 xhur, sena. Minn meta kien hemm it-telfa, u mbagħad kien hemm ftit żmien sakemm Dr. Simon Busuttil u l-tmexxija kollha iddeċidiet illi titlaq. Minn dakinhar bdejt naħseb fuqha. Qabel ma kontx qed naħseb fuqha. Qatt ma kont taħseb fuqha? Le, why should I? Tqum fil-ħodu tajt isma' mal-avukat futbol minn insomma sa nieħu ċans ta' forsi. Doesn't happen like that. Surreali. Imma huwa wkoll surreali li inti qatt ma ħsib xi ħaġa bħal li tkun il-mexxej tal-oppożizzjoni, illum qatt ma ħsibt dwarha, Snofsi oħra taħseb dwarha. No, it doesn't happen like that. You are either għandek il-predispożizzjoni, but you don't plan it. Kellek il-predispożizzjoni. Ġieli kont tiffantasizza li xi darba tkun il-Prim Ministru ta' Malta. Qatt ma kellek dil-fantasija? Dejjem kelli għal qalbi. Mela, Mux issa, ħana ġammu l-ura fi żmienu. Fi żmien meta kont immur il-meetings ta' Edifen Akadami u dak it-tqanqil u dak il-sens ta' sasoħ ta' 17 sena li inti tiġġielet il-ġlieda tajjeb. Issa ġifieri going back so many years. Imma mbagħad tikber, tibda taħdem, ikollok il-familja. I didn't wake up in the morning and saying, isma, let me risk all this because it doesn't happen like that. There were a set of circumstances li tiġa spiegajt, li ġraw, li d-deċidejt, 50 ġemat, literally. 50 ġemat, ma kienx hemm iktar. Chronologically ma kienx hemm. U li kiku, speċa, inti meta jkollok urġenza, ġeneralment, tkun informat, speċa id-deċiżjoni li tieħu inti għabbażi tal-urġenza toħodha x'moħħok teżisti konsegwenza li tkun qed timbuttak biex tażal tagħmel diklazzjoni għax inkellek ma tagħmilx diklazzjoni it-tifel se jereq għas-saħħa tal-argument. Dik il-konsegwenza li kont qed timmaġna li kieku Adrian Delija ma kienx jieħu il-partit fidejh. X'kienet? From a personal point of view, like living with the regret that I could have done something which I didn't. From a political point of view, barely I was well suited to try and do the job. In retrospect, were you well suited? Not having enough planning time, not having enough of a team big enough, structured enough, not having enough
anticipation li semmejt għantu kol qabel il-limbat everyone will rally after the leader, kien hemm ħafna affarijiet li ma ġrawx kif ħsibt li ħajġi. Allora, ġifri, il-nuqqas minna ħati għak f'dak il-kas xieġi? Nuqqas ovvju ti għajx kien. Ma nexi li xo. Le, alright, dak il-outcome. Is it like inexperience? Is it inexperience? No, maybe, jek stajt nieħu, mela, darba kont wieġibta di u għat tisma, per eżempju, għata mill-affarijiet li żgur, I didn't follow my instincts often enough, because I thought that I should take more advice from people who were in politics more than I was, and maybe then realize that people wanted someone new propju għax ma ridux illi ikun hemm iktar minn dak li kien hemm l-erf akkumulattiv ta' qabel u allura ma diffiċli biex tipponta sabajk għal oġġett wieħed biss. Niflu bil-mod. Ġifieri, x'taħseb li l-nuqqas kien fis-sens li stajt tkun iktar trailblazer li tkun naqra iktar kometa? Inti l-ewwel sampejt illi waqt il-kampanja insomma kont gas mal-pjaċċa. Jista' jkun illi ħafna nies dik oġbithom imbagħad ma I tried to mellow down because I thought it was more opportune. Could be, but I don't know. Ma nafx. All right. Mela, anonimu jistaqsi. Wara żmien bħala kap tal-partit u membru parlamentari wasalt għal xi tip ta' konklużjoni għalfejn il-poplu m'għadux jemmen iktar fil-PN u jibqa' jitlef iktar voti elezzjoni wara l-oħra? Fir-realtà kif għadlek l-ewwel iż-żewġ partiti tilfu l-voti. Il-PN tilef iktar. Imma da kważi isa il-mistoqsija entrenched in stone like hekk. Inġifieri li qed jiġri hekk naħseb. Iż-żewġ suċċessi massivi tal-Partit Laburista ġraw wara 25 sena ta' telfiet. Ġifieri ma nafx jekk wara da il-perjodu u s-sajġi mbagħad perjodu għax fil-politika rota dduru. Issa kien hemm żmien fejn iddur kull 10 snin, mbagħad fimt damet iktar. Ma ġifieri ma the totality is kemm issa 10th year? 9? 2013? 9 u 10. Taf kif ġifieri it's not a lifetime, fis-sens compared to kemm għamel, issa mhux qed nipprova niġġustifika ta' ġifieri jekk inti partit politiku titterba' kull elezzjoni. It's not like it's something so super unusual for a party li għamel żmien fl-oppożizzjoni. L-importanti li dak iż-żmien jużaħ tajjeb u jinbidel biżejjed idealment fl-iqsar żmien possibbli. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' hekk jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da bro. Idħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. X'taħseb? Qed jagħmel għadil ħaġa bil-PN? Baqanna. Għax inti l-ewwel Baqanna ħafna. Biddiskrivejt sitwazzjoni fejn. Baqanna ħafna. Baqanna ħafna. All right, Adrian Delija, jiena minn ħati spiex ta' soddisfatt. Inti? Fuq. Xiex? Fuq l-andament ta' din it-taħdita. Jena, nispera illi fis-sens, weġibt kol ma saqsejtni bl-iktar mod naħseb apert. Nittama li mhux iżejjed u nittama li ma dejjaqna jew weġġajna ħadd. But I can assure you that every single word li għad, kull kelma li għad l-ek jew kull tweġiba li għad kienet totalment veritira. All right, da kollu xminata. Bro, għajiet, kam? 4 nofs. Tajda kelma bro, inti sija? Ejja, da. Il-leli tajjeb, saħit.
Mela, tlaqna.